بالهاي جوشي فيدا Preparajt 6 minnhom daw tal-vitamin D. Yani, ħanixrobhom kollha għada filgħodu. Aqta kemm ħambos għada filgħodu. Da tajjeb ta' qed norjulkom b'rispett tal-bieraħ ċempilna tal-benna u kemm kien hemm security u right magħna l-aħwa. Da jekk tixorbu ġajt inħossni qed inħossni b'saħħti bih. Speċjalment it-tfal jixorbu minnu dan. Għalgħu fi kemm se b'saħħi tara. Għala kemm se qed tifhem għala kemm brava. Għalgħu. Rejsi. Ejja. Mickey, c'est comme le bullying qui s'excuse. Elle est fine. Da xejte tal-Indjani. Da ma jmux bil-ħalib imma. Il-ħalib għalih u t-te tixorbu għalih. Kem għandi xinajt. It-nejdejm kolli ħafna xinajt u kem għandi xinajt. Orkestra mużikali, nixtieq għabej xejn l-aħwa ta' pojada tal-ordin minn għodna dil-kom raskom. Pero, apparti li ringrazzja l-kulħadd għax ninsa, nixtieq ringrazzja il-Abigail li taħdem mal-Melita, il-Xajlon, Fantijak ta' vera, Fantijaj ta' vera, u l-manager Bernice Bandi u għalija. Inħobbuk ħafna. Sorry, il-tal-Melita, il-Xajlon, il-Fantijaj, il-Bernice Bandi, il-manager, u għall-Abigail l-aħwa dawna peress li jafu s-situazzjoni li għaddejjem minna. Nirringrazzjom il-tal-Melita. Jena ma noqgħodx niddejqret jien meta jtuni xi ħadd b'xej, ngħidilkom tawni b'xej tawni xar b'xej u nirringrazzjahom għidulhom grazzi tal-Melita tal-apprezzament jafu li għaddejjin minn żmien diffiċli aħwa meta tmisma' l-qorti mhuwiex b'xej. U nieħu l-okkażjoni mhux nirringrazzja il-tal-Melita, biex ngħidulhom grazzi il-tal-Melita. Nirringrazzja wkoll il-bosso u l-formen li tajx kem ikunu spalla ma spalla mi jieħu paċenzja bija. Għax dil-ħaġa li kull xar irrit nitla xi darbtejot li tal-qorti dal-waqt jam bil-kamra fej l-qorti imma insomma jina nħodha bħala ħarġa ma laħwa jina peress li naħdem ħafna. Meta tkun taħdem il-kumpanija ma tmurrilix li jina ħijes jina kollox nagħmel ta' jina mhux biex niftaħar. U ringrazzja l-bosso ta' Galletta, u grazzi l-bosso ta' Galletta u l-formen u koll li ta' tieħu paċenzja bina. Marriċ noqgħod ndoq ħafna trumbetti, l-aħwa xi ma jieħdux pjaċin. Però napprezzaw li dejjem ikunu tajnuna l-aħwa l-affarijiet li għandek titapprezzhom ma jfissirx li Debħalu tilkom l-istorja ta' meta diklom ġabitilhom is-silla fil-platt għax qatt ma qalu grazzi jiena nirringrazzja. U ma ninsiex
Minn fejn bdejna, laħu ma nsiex minn fejn bdejna. Fost ukoll jiena nirringrazzja anke il-tal-futbol tal-Marsa u l-President illi kienu darba minna mejluni waqt il-kawża u minn hawn l-opportunità li ngħid grazzi wkoll tal-futbol grazzi tal-Marsa. Il-ġewi ta' faċċata u l-ġorġ tal-laħam u il-taswit kim tal-Marsa il-labdu l-plaster fl-istess kien ifakkarkom fihom. Taswit kim semmejta li għadda miftuħa saħda xu ta' billej edha qoddim il-Knisja tal-Marsa, ġew ta' faċċata semmejtu, il-ġorġ tal-laħam semmejtu, il-labdu l-plaster semmejtu, il-tagalletta semmejtu, u l-kit tal-Mikanos li għandu l-hamburger tixtri waħda u jitik tnej. Li ta' nitlieta peress li ħabba d-dieta. Tajbin, ħafna kienu kiltom daqxejek ċaġa ħafifa qabel dan u qabel il-programm biex ma tixrobx fuq ix-xej veru. Nsellu għalikom, nsellu għal-bosso, speċjal ngħidlu li għadha l-qorti, taċ kemm immissjawni meta mmur l-qorti qed. Ikollhom bejja fuq ix-xogħol minn ajri, ma nafx għalin, taċ kemm ikollhom bejja fuq ix-xogħol mi biċċejt. Iċemplu li jibkum biċċejt qed ngħidlek, iċemplu li jibkum sike. Il-talverita sellejta li jamu, għalla bigej semmejta li kienet ma tiplax, tamx kienet ma tiplax. Laħwa minn ikunu riċċi servizz tajjeb, immur ħattarxin, fej pompa tal-petrol, ikun hemm Abigail u taqdikom hi. Li i taqdin meta mmur hemm tax kemm orrajt u minn tagħna. Tkun għandhom il-dan fej il-pompa tal-petrol saqsu għal Abigail u kelmuni laħwa tax kemm orrajt. Tax kemm jorret, kollox fehmni anka biex qabdituli għaw biex qabdit lil dan għaw xajdulu. Il-4G għadet tispjegali, kienet ma tiflax għadet tispjegali u napprezza ħafna kollox ittajtu. Mela ħajja nibdew għas-suġġett ħalli għax illum għandi ħafna xi ngħid, taf kemm għandi xi ngħid illum. Nirringrazzja lilkom li tismawna laħwa intom il-poplu li tant tista' tgħid mexxejtun il-qudiem mhux għax-xewwiet u hekk, imma sa ħanilkom di għalfejn jiena qalbi niġi nkellimkom għax forsi qatt mattilkom. U biex noqgħod niftaħar. Jena qabel ma konx naħsibha minn wieħed sa tnejn, però mindu bdejtu tiġu bdejt niġi hawn intom tisimgħuni l-affarijiet naħsibhom mhux ħażin, l-affarijiet naħsibhom mhux ħażin. Għajxiex? Għax ma nkunx qed inħallilkom waħedkom. U intom tafu li fi żminijiet diffiċli. Ukoll mhux biex noqgħod nitkessaħ jew niftaħar jew niġbor il-punti kontaw. Pero nixtieq ngħidilkom ħaġa jiena ifhmuni. Kien ikun hemm żminijiet ma jkollix abtit niġi hawnhekk inkellimkom fi żmien il-pandemija. Kulħadd kien qisu ras maqtuwa, paċenzja, sibi. Kulħadd kien qisu ras maqtuwa. Min jgħidlek għax il-virus jimxi mal-art, min jgħidlek għax il-virus jimxi fl-arja, meta kienu qallulna jimxi fl-arja. U kulħadd bis-santenajz li jiena kont nodos fi trab, għajxiex, mhux għax jiena stupidu, però biex dak li jkun jagħmel il-qalb jgħid. Ara dan, speċi, ma qabdu xejn. Mhux biex ġifieri nħeġġeġ biex toqgħodu fih miċek, imma fil-gwerra l-aħwa ta' ikun hemm il-kurunnell xogħlu li jagħmel il-qalb is-soldati. Meta kienu qalu l-virus jimxi mal-art, jiena kont nimxi ħafi biex kienu kolli toqba deħla u ħirġa għax jista' jaqbadni, però pjuttost li nara n-nies jagħmlu l-kuraġġ kon nagħmilha. Ġieli ma kontx inkun qiegħed sewwa u xorta niġi nitkellem. Però mbagħad kienu anke dak iż-żmien jarawni 7,000 ruħ f'daqqa. Kienu fosthom jarawni
politikanti, kienu anke jibatuli politikanti, proset, parraħna, darba bdew jarawni fil-parlament u niftakar. Ma nafx jekkux, kienu ġabu fuq s-supponi jekkux Jason, jabba biex jitqu għaxix, għax kolħat kien stressjat. Kolħat, iktar mill-lum, għax il-lum daqxejlem u daqxejla għadda taħarta, laħwa, flaħna, ma mawx kullum kimalu, ftit jawis għad fadal fejt mur, ma meta kienu it-toroq, kienu mudlama, it-toroq kienu vojta. Dejjem kont niprofa. Nixal dik dak ix-xaqta dawl għal-poplu ekku. Ma kienx hawn xtalaqas fuq it-televiżjoni. Wejna ngħidilkom di. Semmu li wieħed mill-politikanti. Semmu li wieħed mit-tobba kollha ħadmu, kollha kemm huma. Imma semmu li wieħed biss. Li mhux f'xogħlu volontarjament kien jiġi hawn. Nusawma li xnot niftaħar bija nifsi tapu xirrit najt. Jina jiddispieċini. Illi jkun għaw minn pattilek bil-ħazin umbat. Dik jiddispieċini. Imma jemna għax nġbor punti għalija. Possibli għandhom il-wish toast. Jibqaw tellawn il-qorti fuq sunnarija da kollu. Għax dak il-Gustus Francis Debono madux sindku għaw minn ma kellimtu dan. Possibli għasem wieħed mill-Partit Laburista li jgħidlu dan, li jraznu, umbat jimux bi għaxandi kontra l-Partit Laburista, umbat tiddu nisma jitkellmux. Jena għatmat l-innis biex jamlu protesta, għatmat l-innis biex jitilaw jissuttaw il-bajtu t-salzet. Għatma s-suttaj Prim Ministru biex noqot naħbi dembi wara l-blata. U għatma dajt balla għawnek fil-publiku għal-kem ikolli mux noll il-mejda btit u najt reżijiet imma ħadd ma japprezza xej. Għaru kaza u mistħija laqqas minn Alla innifsu ma tistħuax tidaw bih aħseb wara kemm ħad iġiku ħnina minn bniedem li tellaw il-qorti għal xej. Imiskom tistħu. Umbat tridu il-barka tal-Alla teħilfu fuq salib meta teħdu l-karika. Tridu il-barka tal-Alla f'ħajjitkom intkom. Xien jieħu jina unnek għal-poplu, nġdab jinfarraħ il-poplu biex nati wens il-poplu, il-dik il-mara forsi li għedha bis-sodda dak il-raġel forsi jien naf li għat ma jiflaħ. Jina unnek ma nġ biex namel xiqli, jina ġili dan. Amma xorta, immun norqot moħni mistriħ. Entkom tordu moħkom mistriħ. Il-politikanti li għedin konfuffa biex twaqfu li għaw, mill-li nikkontent għal-poplu. Il-lejla ħatordu moħkom mistriħ ħanet l-qorti, mux biex noqot, għax jina marriċ nkun miskin, jina mux nitlob il-ħinna ta'kom. Ma biex ħallastuni li. Kemm il-politikanti, kemm il-pulizija, veru mux kollha, ma il-grazzi, daħlu l-pulizija, jina l-fi għandi noqgħod hemmhekk insakkar il-bib, nistenna xi pulizija diħel minn mument għall-ieħor, bla mandat, għajdik, jien bis nintella l-qorti, il-dak il-pulizija l-daħallija. Nis, min jgħajrek, pero napprezza li għedin solidarieta miegħi. Umbat, tridu tajdu li jintom qed mexxu l-Malta l-qoddim, jiena x'jiena. Asli kieku kont barrani, suppost mintomx razzisti li n-nies ma taħqruhomx. Meta ġejtu bżonni dejjem kont tajtu l-vot, baqqa tajtu l-Partit Nazzjonalista. U issa tajtu lill-Partit Laburista. Imbagħad tridu l-poplu jerġa' jrabbi l-fiduċja fil-partit, meta dejjem tiġu fi kliemi, mux meta nikritika biss, imma dejjem tiġu klimi għaxix. Jimma ma mux fuq xi park b'xi 4 laqin imdawrin ma' sormi. U noqgħod se jien nħobb il-Malta, jien nħobb il-Malta, jien nħobb liċ-ċittadin, jiġi ċittadin bħal ħadd tellaw il-qorti. Għaru każ għalikom, Partit Laburista sħiħ ħadd ma jwaqfu l-dan.
Ex-sindku, mux prim ministru, ex-sindku. Ħadd ma jwaqfu l-dan. Milli tal l-qorti, partit sħiħanek, u tgħidlix m'għandux xaqsam il-Partit Laburista. Għax jiena laħat ma jwaqfu, intom kompliċi miegħu. Tiġu. U tajdu li tħobbu l-Malta, jien x'jien, Ġappuniż, jien, Franċiż, Ġermaniż, x'jien jien. Għax anke l-barenkom rispett suppost. Ma tistħux it-tala l-qorti fuq għaxa tsunnarija minn ma semmejt l-ebdiseb da. Ġibu li prova waħda, u naqaf nitkellem, prova waħda fej semmejt ismu. U ma tiġu tajdu li tħobbu l-Malta. Miskom tistħu tajdu li tħobbu l-Malta, jien xien jien. U għet mill-li votajtilkom. Arru kaza likom, arru kaza likom. Ħanilkom waħda. Jiena minix bnidem tal-paroli, jina l-Maltin nħobbon vera, mux bħalkom ħafna teatrini u paroli fil-vojt. U tajdu tħobbu l-Maltin xħin taslu għassijunno taħraw taħtkom bostilkom il-poni. Jina ma klib trabbejt. Lebda kelb għat ma jgħidlek inħobbok, pero kelb imut għalik. Bniedem joqtlok bit-tradiment illum. Lebda kelb ma jgħidlek inħobbok. Daw jgħidulna iħobbuna u jtallaw kil-qorti għaxa tsundarija u mustaċċi. Għajxi, mux għastaċċi sa' ċudnarija, għax kien ilu 20 senaw. U għax waqa, għax jina bdejt niftaħajna il-poplu, għet jivvendika ruħu bil-bona grazzja tal-Partit Laburista. Bil-bona grazzja, t-toċ tajdu li għax il-Prim Ministru jiġi fuq il-Ministri, u l-Ministri fuq il-Sindku, dan għas-Sindku għadu għek-Sindku. Il-fatti huma hekk. Ara ma nismax xi ministru, xi Prim Ministru qed inħobb il-Malta ta'. Għax programm sħiħ nagħmel hawnhekk naqlalek, ara ma nismax xi Ministru jew xi Prim Ministru li jirrispetta l-Maltin li jħobb il-Maltin. Xi tħobbu l-Maltin? Kollha taħraw tagħkom. Kollha taħraw tagħkom. Ħadd mu kapaċi jmexxi. Min tof kien mexxej mela. Min tof. Tajt mhux ħajamillu hekk dak kieku hemm min tof kieku ħafi kien jinżel niftakar jgħidu l-istorja u ħaddiema xatt jiskartaw, niżelu għal-jom, bla karkur niżel għal-jom, Alla minn għandkom xar paga maqtuwa, bux bħallum, issa nkellmu daqsxejn dak il-Ministru. Issa kien, jekk ċejna ma nivvotaw lek, taw le, komplu f'għaw il-poplu Malti, komplu f'għaw il-poplu Malti, komplu skartaw. Dik li mħabba l-poplu, mbagħad kif tidhom ma jitra, jemma ħna, ġejtu fi kliemi. Bass il-poni tal-Wejser kont għattilkom xi 4 programmi ilu. Fitxuha. Mela l-ewwel dal-grupp, u mhux ħaniddejjaq ngħid tal-era, ħajkeċċuhom kollha, ħajtfawhom ta' kumpanija privata ħadoħodhom suppost hemm kumpanija ta' security. U mbagħad kumpanija oħra li daħħalhom gvern Laburista biex forsi jiġbor 4 voti keċċawhom ukoll. Għax dawn ma jgħidux, Da lebda wieħed ma jgħidha. Issa qed ibossi il-poni tal-Wejser. Issa mhumiex ileħqu għall-ispejjeż għax qed jarmu l-plastik, qalu għax mhux qed jisseparaw il-plastik, għax fil-nisbla qed tiġihom tantolja. Ifraħ baħnan li daħlok il-Wejser biex jivvotajt. Ifraħ dak il-baħnan li qalli buffu għax kienaw ċertu ministru daħlu l-Wejser vissa. Bassilhom il-poni wkoll. Issa għax ġarru ħsara r-riċiklaċ aqra fuq il-Malti di. Diġà għandika waħda raħwa. Meta ix-xommu għatinten, sinjalli telqet il-laħam, allora x'kien jibdew pallaw. Li mhumiex ilaħqu mal-ispejjeż, x'in jibdew pallaw. Li qegħdin imorru minn taħt min ħajjikolla l-ewwel. Mhux il-Ministru tal-Ambjent, mhux il-Manager, mhux dak li għandu l-min jaqalaw, inti ġejt l-aħħar inti l-ħaddiem, imma vot wieħed kellek bħalma kellu l-Manager, bħalma kellu l-Ministru, bħalma kellu dak il-widna li jwassal kollox il-Ministru, jew il-Prim Ministru. Imment tant inbravu li għax ta' biċċa ġob u għax forsi daqsxejn matba tixu hekk ngħidlek proset. Ħsibt li għandek saqajk fil-stot li qiegħed mal-gvern. X'ħsibt li daħluk? X'ħsibt li daħluk? Imma llum fadal nies li qed jidħlu mal-gvern, int baħnan x'int, int fidil,
Inbabbu int kretin. Mellu fadal in-nies daħlu mal-bib parastatali. Parastatali taf xini, u nofsa tal-gvern u nofsa tal-gvern. Issa malli keċċik il-gvern mux ħajassum responsabilta, jgħallek isma tal-kumpanija u parastatali nista' nixtri għajin. Nista' nbiħħal dak kif għamlu ċertu kumpaniji. U s-sekket jgħamlu mux ma jidrix jikraħ il-gvern. Jibatu għam il-daw in-nies ma' kumpanija privata, un bati jamlu l-om jew ċertu kondizjonijiet għal ma tasbux tkunu manġa passiġġa bħalma qegħdin bħalissa da kollha kemm għandkom ċertu kondizzjoni, għandkom ċertu sikkatura u mhux ikeċċukom titilqu waħedkom. Ġifieri, ara ma tasbux li għandkom xi sieq fis-sotta. Joseph veru qajjim għal Malta ġab ħafna xogħlijiet, imma ta' madwaru. Voti, iwa, idħolem, nies il-wejst imkot nitlawnek jien, naraħħom, mux bieċenelek, mill-ministeru sal-isteċku, ċifu staff erba kienu kunem mill-ħuman nis. U serħu moħkom? Mux biex impalla fil-vojt, nofsam jek mux 3/4 li votaw l-Partit Nazjonalista, mux jax mandom xieqdew, imma il-tsok ħallim najċi ħagġa oħra. Taqdil dak li dejjem takbissi u xxutjak u ma taqdix il-dak li għalla swat għalik. Kien hemm wieħed matta li ministru kemm ħabbat fuq sidru, qudiem il-Parlament wieħed kandidat nazzjonalist qabel tara l-Labor issa qiegħed hemm b'75,000 fix-xahar jaħdem ma' ministru, 75,000 fix-xahar. Kien jgħid fuq il-Parlament, iva dak il-Ministru, iva. U kulħadd jaf minnu laburista antik, kulħadd jaf għal min qed ngħid. Issa, 75,000 għandu, jaħdem settur, ma 75,000, għas mux net nivvinta daw l-affarijiet. Tkellmu mannis ħalli tara. Oħrajn, min jekkew għadbulom bramel tal-bew l-dak li kienu jħabtu il-bibin għazmin il-Labor, ta' żmien Karmen u hekk. Kolla skartati kim jħadam, kolla skartati. Madux il-Partit Laburista, jena lek mux għax nattakka l-Partit Laburista, imma kiku jerġa per eżempju jgħamil rewind. U jerġa Alla jaħfillu jalla tiħel għura ta' ġenna jiġi mintof, min bieċajt għed najdlek. Jien jek tajd li xnazel. Tajd li xnazel, xan iblukjaħ il-dal-imbeċilli għala, xan għajdlu viva min. Balalu blasfur, laqi tal-Prim Ministri, laqi tal-Ministru, laqi tas-Rum, laqi tas-Rum, muri laqi il-Ministru. Xi wieħed da jaħdem hemm, ġo xi poġġu xi ministeru hemm, tara ħiġri bil-karozza ta' partijiet ix-xogħol. M'għadhomx jitfgħu tratti ġol-lukanda fil-waqt li jkunu ħin ta' xogħol, jambruljuni laqin, jien hekk nagħmlilkom ħalli talqu ħalkom miegħi. Għatta imbruljuni ta' paċi tħadnu l-Partit Laburista u fallejtu Malta. Jena meta nara kummentek differenti, naqlalkom, għadma ċej, tħallu nix naqla l-ħara kollu, tħallu nix naqlalkom il-ħara kollu, tħallu nix nedilkom fej poġġu ma tpoġġux, u kif takkwistaw il-flus, minn fuq il-lan ta' xol, pieċir dak u pieċir liħot, tqabżu il-ix, Ara ma tġibbu nix ħara, għax issa jara il-Parlament bis blinajta u jimmux Galizja jena tħaltu nix ma dik Ara tasbunix jenħan irtira l-ura minn xi buffu minnkom, ta' buffi. Kien għaddu waqqas il-reżenja Joseph Muscat, ġejtu tajdu l-min nivvota nivvota. Ma tarax, mela jwet minn dak li neħu l-vouchers, ma tarax. Xtieħu, titla l-qorti fuq tsunnarija mal għal tivvota l-Labor. Tajtu għiri tsunnarija. Ara nerġex nġeħ ħallas it-tessera. Ma marru fitxu għat-tessera tijaj. Anka bniedem ma jistax jiftaħħal u ministri minn ta'kom jidaw fuq il-televizjon, għax ma jkunux. Ejja buffu, ħanlek jena minu buffu da. Ġiblil tijak għaw fejn l-letrina ħanlek minu buffu purċinella, ġiblil tifel tijak. Ħalli nġibulek bid-dublet, ja purċinella, rullandek fuq rasek li għamillek il-raġel tijak. Meta jkun ċertu parti, kulħatti babas fil-loki. Dak buffu, għahetra rullandek fuq rasek, purċinella. Dak buffu raġel tijak,
Għax jaqdil kulħadd minn qudiem minn wara. Ma nix nħalik tal-naqla l-ka int Purċinella aħjar tissega rullandek fuq rasek, kummedjanta. Billi taħdem titrempa xilapes f'dak l-uffiċċju għal ma taħsibx il-marak minn inti. Jien kollha nafka wieħed, mur trempa l-lapes il-tali. Għala hija tal-lollipop. Et ixxommuha t-terfa, il-poplu għat jiftaħ moħħu. Il-poplu għat jiftaħ moħħu, għazzistu l-kulħadd dardartuna. Issa kollox ħajja l-ewwel il-wejser, u mbagħad tal-era, u mbagħad tal-grupp ta' hawnhekk, anka tal-fjuri li ħawlu l-fjuri kollha tkeċċuhom miskom tistħu. U tellaw li għaxat sunnarija meta qalilkom dak tal-bajt kbiru jajjarkom. U liħor li għajal Roslin Kutajar weħed toħ 200 euro għatatlu f'darba dik għajdu li taħraw taħkom minni, taħraw ma tkonx bajt, taħraw taħkom minni. Min tawx kapaċi ma tkonx moħ, ma kolla iskom banka biex taqraw, xti pretendu li kolkom l-luf jarawkom meta tkom id-diskors taħkom biex bieċedet najdlek jek abbat fuq l-artalja jgħid it-talba tal-miliet jagħmel sens iktar minnkom kollha. Xibċejjex biex tkun politikant, tkun imwieled politikant, kulħadd hawnhekk jaħrab minn tof, kulħadd irida ta' minn tof, kulħadd iwadda fil-boċċi bħal minn tof, imma boċċi bħal ta' minnkom m'għandkomx. Ma tinqalawx bħala mexxejja, aħjar għalikom għal wiċċkom, ma tinqalawx, miskom tistħu. Kieku jien, kont noħroġ nitla mal-Partit Laburisti u mal-Partit Nazzjonalista. It-nej li jintkom rittuni miskom tistħu, it-nej li jintkom kontu tilaquni għaw, iż-żewġ partiti fil-Kunsill Lokali imma indipendenti jindejjem bil-bajti għajna mill-arja, mux ta'kom. Emma ħna l-oħra, mandi xej kontri għata, għax tifla mill-aħjar. L-ewwel ħaġet man-nazzjonalisti kienu konsilli l-Marsa. Umbaċ kien telaq delija, inta mat indipendenti, daw l-affariet, fil-Marsa jagħmluha. Biex najdil għal dik mux il-di tal-kunsillira, għaj dika apparti, dika naħseb jena kienet temmem f'delija ma li telaq delija ntafet indipendenti. Flok telqet il-barra mill-elezzjoni ntafet indipendenti. Kont nafna mela noħroġ mal-lejber u bat nix indipendenti, mela da xolu. Nishtiq najd mux il-di, il-kunsillira di għaqtawa barra. Il-dik il-Purċinella li toqgħod hemm isfel, il-dik il-Purċinella li toqgħod hemm isfel. Illa għaltilhom l-imġiena nek jivvotaw li. Li issa il-nazzjonalisti fil-Kunsill tal-Marsa għasandhom siġġu. Int Purċinella, int miġnuna, għax dajt ruħek u ġismek fil-Partit Nazzjonalista u issa qasamkom siġġu wieħed, imissek tistħi. Dik sawa għamlet marret indipendenti, pero mux xogħol. Jiena lija ma tistax taqbad titla fisem partit u tmur indipendent, mux li la taddejt najja, mux li la beta, il-di ta' wisel toqta' wisel, il-dik il-Purċinella li kienet ettajt l-nies li jak jivvotaw li kunu mġina li kienet man nazzjonista tbaqat li xej. Emma ħna issa imbret batu l-video ta' dik il-ġlieda li saret hawnhekk il-ħamrun ta' dawk it-30 barrani. Mux biex nagħmel reklam ta' biex tagħmel telefonati x'ħinnajt jien biex titbaħna bit-telefon ħodu li tratta tal-balalu ħanna keċċeħlek x'ħinnajt jien it-telefonati x'ħinnajt jien jekk ma jogħġbokx taranix. Laħwa, l-ebda ħbarijiet ma ġabat id-ġlieda tal-ħamrun 30 barrani jagħtu u jsabtu. 4 karozzi tal-pulizija kellhom jintervjenu. L-ebda ħadd ma hemm aħna l-marsaw. Telefona tal-pulizija kopja sabu wieħed ġol bitħa daħal għalihom. Ma kienx kontenta, qabad martell u ħajħeb għall-pulizija. Aħseb wara kieku qam dak l-anzjan jew dik l-anzjana mis-sodda u qabditu x'kien jiġri laħwa x'kien jiġri. Wieħed qabżilhom ġolbit ħajjisraw. Jiena ma nagħlix għalikom ta' jiena għal dawk li votaw li biss nagħli, mhux biex nirġbed l-attenzjoni biex iktar tikom sigurtà ta' jiena li jista' jiġri jrid. Mhux intkom tridu hekk, qegħdin aħjar, fil-versens tal-kelma. Però min jaħdem għandna l-Marsa, għandna sindku aħjar, għandna sindku li jrid jaħdem għal mhux nidħol fil-fond. Però issa ġara. Peress li inti qiegħed taħt Partit Laburista ma tistax tmeri dak li jgħidlek il-Prim Ministru jew il-Ministru. Ara jiena jgħorix indipendenti. Norqod qudiem il-bib tal-Parlament qudiem Kastilja jekk ma jtunix li għandna bżonn, u mela noqgħod daħ nibblukjah il-dax għażżist il-kulħadd kemm inti imbeċil li tagħmel it-telefonati. Ara nibblukjak.
Għazzist il-kulħat isek balal u basta binnuċċali ta' xemxu bix-xalla. Tisħajlekx normal u l-baħnan. X'kien ngħidlek jien telefona dik ma jbokx taranix isek infidik bix-xalla u binnuċċali hemm. Ippuppat. Kemm minn balalu daw it-tip ta' ċwiċ li naqtaw minn pajjiż. Ara minn ikun imbeċilli dil-kwalità kien ħoġ għall-elezzjoni ma jivvutalix, ta' jien ma rix ignoranti li jivvutaw. Jiena minn jintilab ta' partit. Naqti wetkom lim, indaħħalkom law, jien laħwa, jien ħanikom waħda. Min iwetkom xogħol in kambju tal-vot. Mhux veri rispettak. Da qisek bħal meta jien kelli vizzju u kien hemm min itini l-flus. Min kien ħajrispondi jekk jiġri xi ħaġa? Min kien ħajkun responsabbli? Ara dawk li ma kienux jituni l-flus. Da għażditni di, għażistni jinta, mhux inbilta, dal-waqt nitfak li hemm taċ, għażistni jinta. Dejjem bil-kummenti banali għaw nitkellem fuq is-serjetà għażist il-kulħadd. Ġeja bil-pops ġara, għabizlek il-fenek. Ma nafux publika, tara min kien jgħidu li minn xilek xobza, u mandik flus fidek, dak ejwa, dak raġel. Imma veru kienu jtuni u kienu forsi rġilu kienu da, imma xorta. L-istess daw, biex jgħidu l dak li għandek. Idok xi ħaġa oħra, jien ma noqgħodx wieħed la xogħlijiet. La hekk u hekk, applika bħal ħadd ieħor, irsisti bħal ħadd ieħor u tidħol mal-gvern. Għaddi l-eżamijiet, kun kwalifikat u tidħol perit, tidħol avukat miegħek, tidħol ministru, tidħol hekk. Mhux għax dak jafil dak, dik għandha l-anfut, l-ieħor, iressaqlek l-oħra, l-oħra titrem bħal pesta jeb indaħlu lilhom. Bek, edin fl-istat li edin, għaj biex dik ħelwa, dik għanda l-anfu. Biex xennajġin il-telefona għazzistni. Nitaħdem il-parlament, għanna minni. Għax inkisru, għazzistuni. Il-telefona xennajġin għan blokjakom. Imbeċilli. Tibżas, sibi. Bek edib li edin, għax ħafna nies għandhom il-power minar ma jafu jużaw, għandhom il-power. Jitħolok l-uffiċċju għek bieġlek jisu bieċċaġaħan, għasi kun jafxinu jgħajt, it-tebti plekajneħi, jgħatitnejem niħru għek, bit-terra li kun xam il-bira, u kullħat jaza. Is-segretarja x'kien iċempilla tiġi, liħor ix-xufir x'kien ikollu bżonnu isibu fis-sakra b'xi sigaret daqshekk ġoħalqu biex laqwa l-qiegħed mal-Ministru, jew ma' min ikun. L-oħra li tirrispondi t-telefon taf taqbad mobile bin-Nokia titriwa u biċċajt tirrispondi bil-maqlub. L-oħra li supposta mill il-kafe, is-sejba taħt l-iskrifanija hemm, it-tellalu minn ġod tank, għaxek sejrin daw iċ-ċertu nista biex tkunu tafu x'jagħmlu, u għax ma nafx li ma nafx in-najta għax savijos jieħdulhom. Ara ma taħsbux li daw in-nies ikunu kwalifikati biex tkunu tafu. L-oħra bl-squeezer ta' parsijiet naddaf l-art, mhux taħu l-squeezer tisraqa toħod għad-dar u tieħu l-bramel u s-sapun ukoll, għaxek sejrin daw ta'. Ara ma taħsbux li l-flus tal-poplu temorru fej suppost ta' daw l-affarijiet. Sassapun tal-art jisir uġil minn ministeru u xkien ixommu t-telfa. Sal-wajrs ta' mal-ħajt għalaw minn Kastilja, mux bitċajdet najdilkom. Tal-axħom kolla ħedġin bis-sapun ġol handbag, l-oħra bil-bot tal-kafe, l-oħra bil-sokkol, kollox jietu. Sa darba ċofta ta' ministru minnu ser itlu għada jaħallila dik li taħdem hemm bil-ministeru. Anka ċintorini kem daħħom jisir ugru. Isma, dik kemmi fittadi, dik kemmi fittadi. Dik kemmi fittadi, dik tip ta' persuna, ħanna naħdasib xibej profile da. Ma jistax ikun marajek tkun ignoranta daqsek, ħanna ramini di.
Għalax it-tellifni. Kini ma minn taħdem di, ħanna fej taħdem di. ħana felik fej taħdem, ħana, tomna. Għada, ċem, ti? Xinna id-lekin ċebi, għax nikxfek fej taħdem biex kun taf, tidel ma dak taħdem, ta' ġahammaw. Xinna id-ilkom jien il-telefonati, għaxin sejt nikol, bl-ignoranza l-għandkom. Għannikkal ma naqra, għaxin kella... Tħossuħ il-power veru tal-bniedem meta jibda jitkellem sew. Tkellmu dritta u xi ħadd jitkellem kif inkellimkom jien mhux biex nitkessaħ jew ħaġa, imma il-verità, mhux biex nitkessaħ jew hekk. Mela min jajjar il-rożlin kutajjar orrajt għandik waħda mill-laburisti it-tajbin fjumi għatawilu. Min jajjarhom għax għandu l-bajt u mhux bajt, aqqas jamlu xej. Min is-sotta Joseph Muscat u għajru għamlu xej. Waħdem mek tajjat ma kastil, bal-bib ta' Kastilja immitlu iċ-ċokollu bżieq il-dak il-pulizija baqa jek jħasra bil-ħitu bidwejja aqqas għamlu la xej. Umbat jina ka kontet indaħaq ġi pulizija unek bla mandat. U mak skuza tam il-kummissarju jew witra jew xaru kaza. Mela unek edin l-Afganistan, mela unek edin fxie gwerra ċivili. Jitlu jak il-pulizija, bibla mandara fejn notna il-dak il-bipi. U bit-taġellestek, għalek jitħoċ għatte għadda bulu. Inwaqqa li kelma lat, iktar ma jinfit fuq l-indafa, Għax mux ħajtħoċ għatti għom la mandara, il-taġen kabbartu, mux biex bil-forma ta' rasu jġi taġen. Ma nix palla fil-vojtax, minni palla ħafna ma jgħamil xej. Għafi, tuħu sajik sibbi. Prose George. In li sajjarta minn xi statejt le minn xi l-erba, għal ma jgħibx. Imma xorta baqattarija. Għafi, tuħu biza sibbi. Prose George u Prose George, kemm tajba il-Prose George tal-laħam. Kemm tarija u biex Nikola jien veru tajba. Għakida. Għadni maċċejta, dak kien biz breakfast, ħanħu break ta' 5 minuti, ħalli niċċarġja nerġa'. Daga dubis l-appetizer, għand il-punti ewlenin. Smajtuwa tal-wesem kem edin sew, wesem mux il-ħakku ma l-ispejjes, La, mux jena ta' etnajdu, da, kolla ħbajt lokali. U ftitilu, tkellim fuqa jena dil-bicċa xor. Isu, mux, alla ħares jena xie politika li rrit nitnejek bindi, ta' jinnikom il-laħwa jimprofeta, ma' il-kom għada, da mux fax profeta, da kull ma jinti kollok sens komun, meta tara, ħafna nisdeħlin fost. ħafna mux biex najar ċertu nis li famorum kollu għat ma qabdu mux biex ċednari ta' musmar fidejom, deħlin kollemmi. Da bħal baqar, ma jibbew xatu ħali, irfall l-uħra t-set. Da bħal tiġiex. Għafi, ma xbakxi, jum. Toqti bza. Mela, rifxu ftakajtuna ħalib tal-vitamin D, kien dak li kura. Mela, tajben. Għattifmuħ il-puntiera, meta tiddaħħal ħafna nies. U dak il-post jibda jmullura bħal granċ. Ma tistax jibqa' miftuħ, da tista' jkollok il-miljuni. Jgħidlek il-Malti. Sì, bititmuta l-iskurati. Ħajna għandita l-iskurati, l-akbija, għandek jazzuna.
Kien. RFI de ġuvni sew. Kif azzistuni, allajtuni, dardartuni daw l-imbeċilli, jamlu telefonati, il-telefon xinnajdilkom jien, iskom imbeċilli, ma da ma jisimawx daw ma jisimawx. Tamlux pupi ta' telew tkunux fjakki di natura, tkunux ignoranti, tkunux majna, tkunux basal, għattilkom bla basal, il-telefon għal xinnajdin. Issa jekk iskom ħajqalkom il-ħara, xinna n-numru ta'kom, ma nirrispondi biex kunu tafu. Jena, għawnek mux għedin għat-telefonati, ma jimportax billi sellu xad, imma ma ħiġ għedin għawnek isu ħajqalkom għat-telefonati biex għawerba imxenqin, għawnek jisemaw daqxej leħenom u sellili għal dik u sellili għal dak biex tkunu tafu. Insellu mux problema, insellu kem tridu, imma xinnajdilkom jena. Jekk għawnek tridu tarawni biex tidru mieħat ma jider biex tkunu tafu. Sibi, ħalina ħanajdilom, Sibi, ħalina ħanajdilom, t-għoċ ta' minn li. Għaz distu kull ma' għaw jelba. Xkull wahda. Tatix kaz, għof, t-għoċ ta' minn li. Ejsa naqli. Ejsa, Sibi. Kem tissiri bes. Tamisek. Għatu ċans, il-bniedem jitallem billi jisma. Għara kem jifem. Ija, huwa kem bravu. Pjuttos daw in-nis li tajjarom jibqa' jagħmlu l-istess. Ara naqra xmoħ. Gofi. Oġna Sibi. Pjuttost, illi tajjarom jibqaw jamlu l-istess ħaġa. Kemm intom ignoranti ma tisimawx anka l-kelb jifhem. Ara, sit, Gofi, ara kien. Anka kelb jifhem iżjed minnkom, ara kien jobdi. Sit, Gofi, Gofi, sit. Poġġi Sibi, ara kien faj poġġi, ara. Meta bniedem jgħidilkom iqfu, tamlu xek, kunux ignoranti, mux tab xejn, il-ħbib biex joqodu ma'kom, tridu tħallsuhom. Kemm intkom antipatki ċertu minnis, kemm intom antipatki, għedlom antipatki, bil-saxħati, bil-dati għaj, bil-permessi għedlom antipatki. Pjuttost li d-dejqu bniedem biex jgħajjarkom, tamlu l-istess. Għazzitni. Għannaħ il-komment laħħoċ għazzistuni. Jider li jtnu l-qodkom għet n-nigiskom għala intal-ministri, morru komplu jlaqulu. Forsi għadajt il-kom naqra, għandkom dwejja u kom bieċennek. Ma tbijaw xi dwejja għankom bil-lira l-kilo, għaxe tħossu li bassilkom il-poni. Xudu għafu grantit mintomx kapaċi biex tilaqu, l-ewel tilaqu l-Joseph, issa tilaqu Joseph tilaqu l-Dan, issa jek jitlaq Dan tilaqu l-xaħat ieħor, laqa li tilaqu, għandkom il-sirkom itwal minn tal-gofi biex tilaqu l-lollipop tajbi. Basta, tobdu bil-karozzi, dak ikun ma dak, xeħet jgħamil dak, jek ġibru l-tijak ġibilu kol, basta tilaqu, jalaqi jew laqija, anka l-oħra laqija, dil-laqija, għavoli wara Facebook fata xaqqasandek il-bajt li turi minn inti, balalu jew balala, laqija tal-ministri, u għara ma t-rispondumx xallom daw it-tip ta' ċwiċ, illi jek ma jilaqux, maħna bassilkom il-ponet, tħossu, d-dabdalu ta' xikunu xieħat intamat minn dak li qasja jaf jahra. Irrit jinħab mal-meħi ministru, jek jitlaw il-nazjonalisti jmur jilaq il-nazjonalisti, jek jitlaw il-laburisti jridalu il-laburisti. Ikollu l-tijaw aktar xom fil-azzejt jitek
bil-flus li jakkwistaw jimbrulja mant il-Prim Ministru biex tibqa' miegħu. Irid jikkuntentaħħa jixtrila biex jikkuntentaħħa. Irid kull rigal daqsxiex ikollu biċċa taqrum mhux biċċa qed ngħidlek qisu l-Buckingham Palace. Għax dik fej is-siplira iżjed tmur tilaq lollipop ikbar esse, kull lollipop ikbar esse tmur tilaq minn wara daru. U jħossu importanti, laqwet joħroġ mattalija bizzejżit minn fuq hinek, jgħatma dikta, u l-qrun għandu fuq rasu jibbiċeżarek li jekk ħattu ma' Kastilja, ikisser bibta Kastilja ma jarax. Ekk issibhom daw. Jew kella xi waħda milli taħdem hemmhekk xi dana u xi da xedulu għaw. Xi monasteru għandha żmien daqs ħarruba u biex joqgħod ittali magħha jkollha tħallsu ta' kuljum. Tixxilu l-karozza, tixxilu ċ-ċappetta, tixxilu Rolex, laqwet missulu naqra u mbagħad minn wara jkollha biċċa ta' qrum u biċċa qed ngħidlek li jekk tħafftu mal-imdina twaqqa l-imdina u nbinnek qed ngħidlek ikollha tħallsu. Mhux biex data biex jagħmel kollox magħha biex tmissu naqra. Ekk ikunu daw, għax jekk ma jkunux fit-tal-Ministeru ma jkunu assolutament xejn. Irridu huma jilaqgħu l-xi Ministru u biex ikunu jistgħu joħorġu mat-tali, għax it-tali għax daqsxejn gustus, jew kellha ieħor, battanija, u tkun kera iktar mill-kokka ta' San Barnabaw, mhux biċċa minn dik tax-xari. Għax li kieku ma tagħmilx xi 4 tunnellati żeba mhux biċċa aqqas ir-Rottweiler tiegħi ma jmurix homma, mhux tkun bezza il-ġos di natura, għaz ġos ma jikolla ġol-oċean. Jek toħlom bija bil-lemi biċċetnek, tamel sena u nofs taħram sarnek, u jaħsbu li għedi mux wahda helwa, ta' għax ikollu iż-żejzit jisom nafaħom la rokku ta' tajers, dal-waqt jinfaqawla, għas kun tista' titlajru plana xisplodula. Daw it-tip ta' ċwieċa naqtaw minn pajjiżna. Li jekk ma jlaqux xi patata ta' xi ministru jew ieħor ma jkunux huma u taraħħom tambol sa ġej il-Valentine ta' fuq l-steering hemmhekk ma ġembu balla make-up alla ħares jieħu break għax liġi kollux mal-wheel screen u mhux biex twaqqas jibda jara xejn kollu jagħmel għaw xi set wipers fuq ġewwa with my love fuq il-fejlu taraħħom l-ewwel il-relationship, u mbagħad engage, u mbagħad flok jgħidulek barrietni, single rġajna, ma tajtx ara barrini jew ara barrietni, jien nixtieq li l-flok single relationship engaged jew married ikollhom oħra barri biqrun ta' ċerfa u malli da titfaw lilha bħala x'jismu hawn, bħala state use. Miskom tistħu jalaqa li tilaqu, miskom tistħu jalaqa li tilaqu. Bek ma naslux fejn għandna naslu. Bek ma naslux fejn għandna naslu. Kulħadd suppost isuq il-ħmar u kulħadd irrid il-ħorsi, kulħadd irid jiġi l-ewwel. Imma jekk inti kapax issuq ħmar, jekk titla' fuq iż-żiemel taf x'jagħmilek, jew jogħlu jitfak mal-art, jew jitlaqlek hu u jġibek fit-tnejn. Għal wahda kienet taħdem ċertu ministeru kienet jitkellimna ħafna teatrini biex tilaq jalaqija mis-sektistri. Taraw xintom iġibu bidejka, ma għaddu tellawn l-qorti ħalli nibza, jena għaddu tellawn l-qorti ħalli nibza, għaddu tellawn l-qorti. Jien naqlakom ta' biex konu ta' jien billi taħdem mal-ministru jent jalaqi biqrun ta' ċerfa. U jkollok itti għal dik li jemmijak il-fjura kull jum ta' kiena naf minn inti, jabbarri biqrun ta' ċerfa, u toqgħod tistaħba wara il-fake profess u tikkummedjaw, jabbarri biqrun ta' ċerfa, jabbarri biqrun ta' ċerfa. U tmullek mal-ieħor, x'kien tiskarta naqra. Basta tixtri la-terra meta toħorġu, biex ma nkun xar. Basta tixxila laqwa make-up hemm u ġibu fuq Facebook u xandi data tal-ġuċċi u xinu dak wiċċa mhux biċċa jien ma nafx naħseb jiena l-karnival flok tagħmel make-up tneħħih għax kull bsal maskarun is-sena kollha mhux biex ngħajjar irridu tat-teenager mhux biċċa ngħidlek jekk tmur ġol baħar għall-ħasira għall-Ministru tal-Ambjent għax il-ħud kollha jitilgħu fil-wiċċ il-friwili toqtol bil-make-up l-għandha.
mi biċċedet ngħidlek, is-sott il-loki jekk laħla wiċċeġ il-loki, mi biċċedet ngħidlek bil-makeup u l-polifil jew xejdulu dak li tagħmelek diddellek ma wiċċek biex neħħittik miċa, xejdulu dak polifil x'inhu dak siment xtajdlu konkos. Jriduha merba, jriduha xikun mal-ministri jaħdbuhom xi ħelwin, jew nkella jagħmlulek. Għaxan ditem il-liħor issa. Jan kella jamlulek, dak il-cropping, dak il-laħwa kemmuħelu. Għax tinduna ta' għax jidu trattiju, jamlulek dak il-ritrattaw iċċom jisom kif xan fjemek, jisom iċċom tal-plastika. U jiġi jisom mara u tiġi jisarati, minn battaraħom it-nej, ikolla laħ jiktar minnu. Xibċeċu, mui biex najjara ta' xaw avanzjani ħelwin ta' imma jkolla kull film mui biex ċedet najlek. Da kiena kelli wahda xsibta għalla wiċċa xieħallitu li mal-imħadda, kelli mmur naħsila. Kelli nitfa 15 pakket labas bjanka biex innaħ il-make-up li ħallit li għaw. Xibċe, tridu minn għalikom, tikkompetu miħaj, mux meta jien li namel kollox bil-ħila tijaj, jien mandiħ għalfejn l-ebda ministru biex ikolli mara, biex ikolli li jkolli jena naħdem u jkolli, jien man l-għalħat, un-bat xkin tarabni, di kemm fittadi, di kemm fittadi. Xkin najt ċempel, kemm inti fitta, kemm għazdisniet, kemm inti fitta. Isu ħaja għalek, xkin najt jien, għaldek jien nikmanda. Jien niblokjak ta' biex tkun ta' jiena mhux imbill-leħer u niblokjak ta' għażdisni. Għax għandi saħanet fuq il-kaċċaturi biex tkunu tafu, issa ġejja krema, issa ġejja jien ma nagħmel ministru tal-kaċċata, jiena nħobb l-annimali biex inkun kunu tafu. Ma rridx li l-annimali ġew maħqura, però l-bniedem inħobbu wkoll u l-bniedem il-vizzju, id-delizzju inħalliwlu għaliex min jaqta id-delizzju isnijena jekk jiena ħnaqtalek id-delizzju biex jekk jiena ministru ħnaqtalek xi delizzju. Isnijien responsabbli biex inqabdek il-bizzju. Ara naqra, jien kollox ikun, għawx moħħan, nikkonet nitkellem, tas biex bixkluni, u nara l-kummenti. Missek tistħi tuża dak li sem. Ja barri biqrun ta' ċerfa naf minint, barri biqrun ta' ċerfa, lix bajt inġiblek il-tijak zibel. U tuża dak l-isem, ja Maħmuġ li kont mal-partit li ħorġejt il-partit laburista. Ja Maħmuġ kont il-partit li ħor u tħobb kollox in, għax naf li tħobb kollox. Għajdi l-għalti għaxet, għax naf li għedet ħarani, li inti tħobb kollox. Issa nibati l-għalti għak, najdlax kont għamil meħat kunu dak li staffarti, najdlax kontat li biex namil miegħek. Ja barri għax issa nekxib l il-borom ta' issa nibati l-għalti għak tijak friend miegħi qiegħda. Għalek għem dak minn inti tijak friend qiegħda miegħi. Ja Maħmuġ, rrid tittella li minn ġod tank meta konna dak li staffati, ja Maħmuġ. U keċċejtek li mutajtek daqqa ta' ponu ftaħt il-bibbik. Biex għaddaħti xil-marax minn inti. Alla ħares naqbad nitkellem fuq dawn l-inkallati il-laqa, daw il-laqa li jilaqu. Stenna xħin najdlek jien intoħra t-telaj. Mux jek teffetwani ta' barri jew barrija dik li jattu għax hawnhekk għandi apparat li nkun naf infettibat. Ġaħan. Tixtieq kapaċi daqs Joseph Muscat, il-minetti laqqas tsufa fej ġismu ma joqgħod. Mor kompli u dak li tila, ja barri biqrun ta' ċerfa tibat l-Italija miegħu biex forsi tżomm is-siġġu miegħu ja barri biqrun ta' ċerfa. U mhux ħanajrek, għad ma tarax ħanajrek il-persuna għandek ċans. Joseph Muscat uniku għajjem il-Malta, għal kontrarju ta' daw l-erba minni simbruljuni li għandkom ġor Partit Laburista. Bħal Joseph Muscat jimbilet tela oħiġ mux ħagġa jitħol elezzjoni. Immiskom tispu inti u l-mintila għamiltu l-ħsara entkom stess Joseph Muscat. Jien iktar naqlalkom ta' jien iktar ma narek iktar naqlalkom ta' Mbilli għattuża dak li sem jina mux ħanajt kontra dak li sem taħsibni balalu bħal ma inti bekk irridu nirranġaw fil-Partit Laburista issa b'daw l-imbeċilli tajt mux ħanajjar il-Joseph Muscat jibniedem li qajjem il-Malta immiskom tistħu tużaw ismu
xaru kaza, xemmi xem dak il-parti, mux kolla ta' għaxem merba tajbin, ta' postom Roslin Kutajjar dika mawx ħala, Roslin Kutajjar, un-bat kien hemm Silvio Parnis, u minn torċi bżaw għalihom il-dawk in-nies miskom tisħu biex tkunu tafu. Hemm koċ minnkom ta' mhux biċċejt ngħidilkom ta' hemm koċ minnkom. Il-ġobon ta' sajti fuq dejkom mhux biċċejt ngħidlek. Alla ħares naqbad naqlalkom jien. Mhux biċċejt ngħidilkom. Stidnuni bil-parlament għadha kemm nirrispondikom kollha. Kollha iskom xrobtu l-ħalib tal-vitamin D ġibkom. Għala ħaniblukax għazzistni. ċaw, baħnan, murqo tifraħ matijak u ċommila li taħħal ieħor. Jafirillu. U għajdra ma tbat li ġizet għazzistni. Laħu kem saħin, uħlifna jarin nisma milċ. Aħjar għalikom, ek ħakom ilkom. Azzistuni. Għare max tħassar xi kopja oħra. Marriċ nkun il-kaġuni jena ta'kom. Dawk li għedin marraġ il-pesta jħarsu l-emm. Xmala jinġellitkom jena. Jena ma marriċ nkwiet ebelkom. Jena naqqadhom irrit il-Malti. Jekk hemm ir-raġel del mare għattila jnejha u juhu paċenzja. Anke jekk hawn irġiel bejniethom u irġiel iħobbu li ġoqx tinkwitaw. Għattu għajnej xulxin għax imma sħanu. Kif għażitni di, kif għażitni di. Stenna x'kien niftaħ it-telefonat. Di tifhem bil-Malti, di x'inhi Maltija, di x'inhi Maltija. Għandek xi problema f'widnek, stenna, tal-pressjoni issa. Għasna nkun niflaħ nitkellem għara l-qorti, mis-sek tistħi. U nixtieq ngħid minn hawn, nixtieq ngħid minn hawn, jekk din il-kawża ħatkun kawża bħal ċertu kawżi oħra. Fejn ma nistax nitkellem, niġi u li għandi ngħid l-qorti ngħidu minn hawn. Jiena fil-kawża tiegħi irid nitkellem, ma rridx inkun bħal dak bħal xi baħnan li kulħadd jitkellem kontri jew jien ma nistax niddependi li nnifsi da. Għax il-kawżi ta' Malta ċertu minnhom hekk, jakkużawk, ma jafux fuq x'ħajjakkużawk ma tgħidx kelma waħda, dik biċċa xogħli. Titla' l-qorti ma tistax titkellem, ma tistax tgħid l-opinjoni tiegħek. Għada rrid nitkellem jien rrid nagħti r-raġuni tiegħi, inkella niġi hawn noqgħod ngħidilkom minn hawn u n-nies jisimgħuni u intom ma tistgħux tiddefendulkom infuskom. Xi jiġifieri titla' l-qorti ma tkunx tista' titkellem il-kawża tiegħek akkużat ma tkunx tista' titkellem, jgħidulek xi erba' kelmiet. Għas kun taf xifissru, preskritta, poppalu, u pappagis, u pappagus, jew xibdew jgħidu hemm, għas tifhimhom waħda jisom titkellmu billa tiegħu mistax titkellem. Għada rrid nitkellem jiena, rrid nitla' fuq il-park u nitkellem biex tkunu tafu. U wara ma tiġix differita, għax l-aħħar li ġiet differita, għax ħaqqatin mill-5 ta' filgħodu. Ninħasel. Xlejxi tlettimlix kem fiha, asħaq konni kowtijiet u xħalel isni għarafat tlajt il-qorti. Jekk tkun differita minn il-pjaċi u ċebru l-pulizija il-differita, mux noqt nitla l-qorti jemmek, namel oftanar nil-besa u xħalel, ingrafati, kpipen, ġlekkijiet, kowtijiet, isni l-prinċep ta' Bengazi ħrix minnaw, kullħat tisellim li għaw, iwaqfu l-karozzi midri, umbat timmur fuq l-qorti, riħata fiha kullħat tipnotizzat, umbat tajdu l-differita, li ġimdanna z-zibele kollu noqt indur il-barrakka, anka jirrajpjani xaħat jarani jek, ma ġikom f'moħkom belaw l-affarijiet, taqbess xi waħda fuqi. Inti kemmi fit-tadi, inti ma tismax inti ma tismax jien ngħid minn inti mhux billi xarek isfarra, inti ma tismax di. Kemm inti ignorant, kemm inti ignorant. Ħadibqa' ċempel laqas temmu ħanatti minni, għala. Tibqa' ċempel xarukala naqra. Fuq żewġ linji ċempel, għastemnu. Navvelik man-nies jien, navvelik man-nies. Għandek xi problema f'widnejk int, mur naddak f'widnejk int. Iċċemplu x'ħin ngħid jien jew nitlaq lem.
Jek ta' ċempa nitlaqlem ta' raġun, inkisser il-dan, inkisser. Ħalla stiċaġa nkissru li. Daqqa ta' dinti. Insomma, se sana biex intilu mumma. Fejdejmi kollu l-odda ta' xogħol l-lum għandi ġodda. It-tellefni xi ngħid kemm int injuranta l-aħħar tkun is-segretarja dak il-ħin inkeċċi. Kont ngħid fuq il-kaċċaturi msiken il-kaċċaturi. Tant edi isom erbiħ tal-purkatorju bħalissa l-kaċċaturi nsiken bit-toqba diħla u ħirġa li jaqtawlu mid-delizzju. Ħan itkellem daqsxejn fuq dawn in-nies li aqqas fadal ħadd jipproteġihom biex ma nitnux mal-Unjoni Ewropea. Aqqas fadal ħadd jipproteġihom. Tal-Bears Life jew x'inhu dan hawn? Da minnu da tal-Bears Life, ħanna minnu da tal-Bears Life. Bil-kokka fidu hawn. Għana minnu tomna. Xħatlu l-screenshot. Da x'jismu da? X'jismu Bears Life x'jismu da? Nkellmu naqra. Dan il-Bears Life minnu għaw li għandu l-kokka fidu. Ma nafx minnu eżatt. Ma nafx jisem għandu Bears Life. Li kitbu għafu Television Malta li din is-sena għaxina ħobb nkun eżatt jina mbagħad daqsxejn bi-preċiżjoni. L-ar sena għal-kaċċa illegali kitib għal-Birds Life. Issa, mill-istajt nifhem jiena, għax rajt l-artiklu kollu biex nkun eżatt, skużawni naqra, da tal-Wayser. L-ar sena għal-kaċċa illegali hekk il-Birds Life Malta stqarrija kif niżel separi fuq staġun tal-kaċċa. Kien s-sena 2020 kien l-ar waħda fl-aħħar 8 snin. Kif nista' nifhem jiena hawnhekk qed jakkużaw lill-kaċċaturi daw tal-Bears Life li mhux qed jgħidu dirett, però qed jgħidu li inqatlu ammont ta' safar illegali u jsemmu l-kaċċa, mhux qed jgħidu l-kaċċa, għax l-aħwa inti meta tagħmel aħbar biex titkellem ma trix tinsinwa, però l-poplu ġalli jifhem jiena nitkellem kif jitkellmu huma. Qed jiwaħlu fil-kaċċa kif nista' nifhem jiena li inqatlu ammont ta' safar illegali. Però jiena ngħidlu lil tal-Bears Life id-delizzju jibżaw id-delizzju il-kaċċaturi jibżaw għalih mhux biex ngħidilkom. Daqs ismaw daqs jekk mhux iktar mill-familja tgħidu li għajxix. Għax jiena naf kaċċaturi li jekk dejqithom il-mara qatlhom tmurx għall-kaċċa tawwa daqs tofgħu għall-barra. U x'kien kien hemm Prim Ministru Alla ħaqtalkom il-kaċċa kienu ħajamlu subiċidju mhux biex qed ngħidlek, issa jekk forsi hawn xi kaċċatur wieħed minnhom jiktib hawnhekk għax aqqas jinnis jennu, għax jinaqqas tajt nemmen il-widnek, għalli wieħed, mux wieħed anki iktar wieħed, għalli jekk il-mara ma tiġu biex il-kaċċa titlaq il-barra, għalli per jekk xi ministru tal-kaċċa, għalli l-esli anka namel ċertu għafaj, għal moċ nsemmi l-għafaj, għalli għaxina bla delizzju ma neħxu veru. Il-bniedem l-aħwa, jekk ma jkollux delizzju, jekk il-marelli, kemm int fitta ruħi ta' kemm int bis-serjetà fitta ta' int nistgħu semmew fitta ġbin ta' għażżisni da kemm int antipatka ta' għassek tħallasni ma roħroġ minnek int kemm int injuranta ta' ġbin ta' kemm int injuranta for your country għażżisni ma tismax int alla ħax kont il-mara tiegħi ta' fil-gwardarob barra dik bis-serjetà mal-kokrox torqod. Kemm int ignoranta mara l-istenna nara, taf tistenna jent għandek xi problema f'widnejk int, daħallek xi ħaġa f'widnejk int, tħobb iddaħħal xi ħaġa f'widnejk int. X'ignoranza ta' persuni hemm fejn qed nagħmlu aeroplan mawdien. Isna tfażżaraw l-istess persuna ċċemma oħra ta' xahar iswed sema, int l-ignoranta. Għax qed dellek xalek isfar ta' sibli speċjali, jiena minix xi ministru ta' minix xi laqin ta'. Jiena nibblukjak ta' darba tnejn tlieta. Ta' terġa' ta'. Għala xfittaġni.
Astemnuni għonek, tadu li t-mixinu minn bieċċeritna, l-istess illa ċempel mis-seba ta' fil-ħodu. Jaw you don't, il-Maltese, understanding istra. Il-pressjoni for you, assistni for your country, is denied il-kollu ċempel. Ignoranta, għajdu l-ignoranta, azzistni. Jien nitlaqlem ħabbadiet, għajdu l-ignoranta x'nitlaqlem ta'. Gofi. Għana fido, jahesla. Gofi. Lax imbaraz, lax il-ħwejjeġ, dak tal-qorti, ċetta mill-ingravata, ġej. Għattat li l-ingravata, sa jkoll namla tal-karti għal-għada. Pasta tajkil. Inqari. Għattini ċitazzjoni għadha l-imħalfa, il-preparajta dik l-ingravata. Pat-toppo ġiġo. Kif ġabita biċċin. Pasta tajkil. Pasta tajkil. Għana, kalberit tissa ta' azzisni. Pasta sgovi. Kienet il-għanda il-beretta ta' kalmenti ħassa. Għakib ġabita. Pasta sgovi. Inqaje. Pasta zdajki. Għati korra mi xeba issa. Għakim ħatwejġi, sandi għovi. Ouch. Urmiki. Ħajkor mixxeba, ħajkor minni, se. Ouch, etweġġa, ok, etweġġa. Miki. Tera xibki jissa dispieċi dak ti għamil. Miki. Mi għatta ħajbejta. Fattas. Inqaje. Fida. Jemmu i. Amiċek, patte. Kontet najd dil-bicċa xollaħwa tal-kacċaturi. Protesti jisom speċi ta' protesti minnaw. Kelmu minnaw. Flok navvanzaw l-nis il-qoddim u kif tavvanza l-nis il-qoddim billi tħallilhom id-delizzju, billi tħallihom kontenti, mhux kulħadd b'depression id-doq l-iskotti, kulħadd jibla il-kalmanti mill-lejsa żett jekk murat l-ispizjal qasiblu kalmanti, l-ewwel id-delizzi. Mbagħad ċertu għedit bħatrakkaw ma sarux.
U mbagħad talaqna l-barijiet fejn nis jistgħu jieħdu biex ovvjament, għax ma tinti tkun sinjur jew xi politikant tista' tagħmel parti jew villa tiegħek, dik ma teffettwak. U mbagħad in-nies għax jistgħu joqogħdu god biex jgħidu kelma ovvjament, għax il-politikanti dawk ma jkollhomx dawk ikollhom xi erba' jiftaħru fuq minn ħareġ l-aħħar Mercedes minn fuq dar il-poplu. U wieħed jgħira l-ieħor, daka ovvjament daka ma jinteressaħħomx waqas interessaħħom il-poplu. U issa aqqas in-nies ma tista' tieħu sew, imma dik herħija dik anke ċertu pajjiżi oħra kulħadd ovvjament bl-obbligatorju l-maskla, imma ċuċata hija din. Meta jintaqgħu huma nixtieq ikun hawn xi ħadd jgħidha u flok ngħidha jiena taħsbu li jqogħdu l-maskla kollha intkom. U jridu jikkontrollaw il-farmhouses, aħjar jaraw xi jabġu huma milli jqogħdu jaqbdu man-nies, għax aħjar ma ngħid xejn ilkom waħda. Irridu minn għalina nagħtu l-eżempju fuq il-poplu, indejqu lill-poplu u aħna nagħmlu għar mill-poplu. Biex tiskonġra titkun pur, mela l-ewwel nabdu ma' dawk, u mbagħad nabdu ma' dawk. U l-kacċaturi ħat meqbeż għal-jom tal-Bird Life jgħodu jgħidu xi jispara fuq il-terprotet. Isma, għalkomx battu xi kacċaturi jispara fuq il-terprotet. U jgħan assum battu xi wieħed. Ma jfissirx li għax wieħed jispara fuq il-terprotet ħajħlu l-kacċaturi kollha. Għax imbagħad niġu fl-istess konklużjoni tiegħi. Allura jekk wieħed minn tal-Labor għamel xi ħaġa ħażina jew xi ministru daballa fuq it-television, allura jaħlu kollha wkoll. Jew fejn rridu aħna niġġeneralizzaw tal-aħbari kollu ġurnalizmu tal-bigilla ta' fejn rridu aħna niġġeneralizzaw u fejn jaqbilna nġibu u nikxfu u nivvintaw u mbagħad xi ħaġa bħal tal-ħamruna u 30 barranijatu ġew xi 4 karozzi tal-pulizija jew 5 ma nġibux għax hemm ir-riegni ta' passi aħna l-ġurnalizmu tal-poplu. Ma ħniex ġurnalizmu tal-poplu, mhux taf xejn nilaqgħu l-Ministru jew il-Ministra jew il-dak jew l-ieħor, għax li l-poplu nħalluh jisma' dak li rridu aħna nirgħu waħda l-aħwa. Il-ġurnalizmu għandu saħħa enormi ta' il-ġurnalizmu jiddeċiedi l-Ministru il-talmenti jattaraħħom jimur biex naqbez għal-Bernard jew naqbez għal-Nazjonalisti jew naqbez x'qalet dik kontra l-Furjana għax Bernard sabbat l-istess kieku għamlu tal-Nazjonalisti, kont ngħid l-istess. Imma aħna x'jippurtana għax sabbat Bernard, mela sabbat fuq il-mejda tiegħi jaqqas li kieku tajt ma kisserix bid-daqqa li tagħmel mela ħsibtu King Kong il-Bernard, anke jekk ta' daqqa b'saħħitha mhux ħajxelli filkom il-mejda dejx kol waħda, ma investit il-gvern ma investit 600,000, miskom qegħdin bil-mejda tad-depem, mhux dik il-mejda għandha antikità fuqha, mhux biċċejt ngħidlek jekk titfaħħa barra laqqas tal-forma jiġbora xikruha ta' mejda hemm. Għattettuna l-mejda x-sabbat fuq għajla jemmu bieċajdet najdek, nasab kien ħallilkom wirt dak il-prinċep Ingliż kienet fil-kamra tijaw. Kien rabbilu fnik fuq għadik il-mejda għandkom emmek ta' televizjon biex tkunu tafu. Anka jien għandi mejda ħjar minn taħkom. Xibċejda x-sabtilkom fuq il-mejda. Ma tkomx xie mejda tajt minn dik tal-ok dik il-mejda għanda susa fuq dik il-mejda bieċedet najdlek xereċ kull dubdu jkolkom jistaddu bil-boċċi tal-kamla toqob blanda about time li tbidluwa il-emmek minn bieċedet najdlek il-nanna kien għadha bil-rediffusion koldu bl-istess mejda. Jon kellax l-oħra għalet kontra l-Furjana għax għalet dik it-triq jisa triq oħra. La naffejni dik it-triq tal-Furjana, għas naffejni li semmiet, xaxan nibqaw impallaw fil-wej, unbat taraħħom 4 ministri marriħtu drink il-Furjana, għaddu fuq mejda, nasib infaqtu xi 100 euro kull wieħed jien, senjur sa traħanu 3 tal-ġimgħa tiegħu, biex da kollu turu li għandkom is-simpatija lejn il-Furjana. Is-simpatija tkun lejn Malta kollha. Kieku għandkom is-simpatija u tħobbu l-Furjana, l-Furjanizma jidulhom ċertu għaffajt, mela minn ħobkom irriġellitkom. Issa kieku jkun hemm xi Furjaniż, del-elettan tal-Furjana jaħsel isiba diku jgħidra xi ħaġa jagħmel xi ħaġa. ħatmarru intkom xerba snin ħatmarru intkom bil-paroli bil-vojt laħkom, mhux hu ħajmur, tkunu xwieċ għażis Furjaniżi, tkunu xwieċ għażis Maltin, tatux każ daw iċ-xwieċ minn ħobkom ma jġellitkomx. Min ħobkom ma ġellin din dem najda, min ħobkom ma ġellitkom. Dakkon meta kien għaw tal-klip, min rabbihom u min ġellidhom. Min ġellidhom ħobb il-klip dak, min ġellid il-klip ħobb il-klip dak.
l-istess li n-nies min iġellitkom biex jakkwista l-voti, dak jobotkom. Dak min iġellet in-nies huwa responsabbli ta' kull ġlieda illi ssir miskom tistħu ġeldu l-Maltin. Issa qalet kontra l-Alpunja, qalet dak jiena lilkom qed nisma' tgħidlek li dik ma qaddis naf minn dik, dik min għax ħadd jafal dik għax ħadd jafal dik. Tafu għandkom dik min dik, min dik. U tajdu naxqal xippurtana dal-ġagbinizmu kollu, x'interessana. Azzistu kulħadd taw, għastabu xħadabdu timna l-ġurnalizmu. Umbat tiġi l-budget surplus miljoni minn hemm miljoni minn hawn u kulħadd jitlef ix-xogħol jgħid, kulħadd tifalli, kulħadd tiddispra temma aħna min nefa xejn għal tiġi tal-ħamru. Mhux għax naqas ix-xogħol hawn Malta, issa kulħadd qed jaħtab, irid jaħtab naqas ix-xogħol tal-kisi, naqas ix-xogħol tal-vjaġġar, naqas ix-xogħol tal-bini, naqas ix-xogħol ta' hekk dik is-surplus, din l-aħwa surplus dan. Kulħadd jitkarra ma' xogħol, ħana ġew niġu mhux biċċa fi żmien ta' qabel tela mintom. ħana xi trid di. Għajt li trid hello, għajt. Et nisma' nifsi, itkellem. Għajt li trid għajt. Hello. Baxxi is-setta warajk u tkellem. Jekk jogħġbok. Hi. Hi. How are you? Oh, all right. You all right? Yes, I'm not bad. You're not Maltese, you. No. I'm very sorry. All right, man. That's not the problem. Girl, tell me. Where are you from? Inglaterra. In Inglaterra. I'm telling the people how education you have. I'm very glad to hear you. Tell me what you tell me. I need to date with you. I come in Malta in next Monday. Next Monday, yes. Very nice to meet you. And so, issa. You need to meet with me. X'inhu? You need to meet with me. Meet George tal-laħam, mux me. You need the meet is the George tal-laħam. No, meet Adrian. Meet. Ġifiri, you want... I need to see you. You understand me? X'inhi? I need to see you. All right, no problem. You come to see me, mux problema. When it's not the program, me available. When me the program very late, you know. When me the program very late. You come alone. Yes, I'm single. Single, all right. Very good, Mela, meet you. When you come? Next Monday. All right, next Monday, all right. We meet next Monday. I'm telling the people how lovely you are and how much you have the education. Shinu? My mother. Yeah? Live in Mars, Adrian. Really? And my brother as well. Yes, I'm very glad to meet her, very much. I'm very glad to meet her. My brother, Uh-huh. Charlie. You know her? Too much Charlie in Malta, too much Charlie. But I'm in Selimlu from here. You know, leaving You know? Caruana. Too much Cleveland too. If you send me the picture, you know? You take the dog, the small. You take the dog, the small one. Me take the You dog. know her. U xamlt l-dog? Nothing, you give her a dog. I give her a dog. Vero? Yes, 3 years ago now. Maybe. What was the dog? Yes. 3 years, 4. All right. I know. All right. Ginger one, in il pittu. All right. He have the lahia, oh. Yes. Of course, that nice dog.
Whatever. Alright, we meet in the Monday. Yes. I need to see you. Alright, and I'm Elvis Presley. I'm sorry, I don't understand you in Maltese. If you talk to me, I don't understand you. I'm really sorry. You look like English, very much. Your accent is too much English. I think your auntie is Margaret Thatcher. You're too much I English. love you. Grazie, you're not the only one, not for too much talking. I love you with all my heart. Grazie, very much. Thank you very much. Alrighty. Yes, I see you on next Monday now. Eh? Yes, of course. Thank you very much. Text me messenger, please. Alright, you know? Now text me messenger, please. Yes, I text you soon. Now I give you my mobile number and private message, okay? Okay, no problem. I'm available always. I drink this halib, vitamin D. It's good. Good. Have a nice night, dream. Alright. Thank you very much. Okay. Alright. Bye. Good night. How lovely your voice is. How lovely your voice like you. How lovely I told the people how much you are lovely. Hey, Yes. I give you a big kiss with my heart. Alright, when we meet, because me not virtual this, me like touch to touch. Next Monday, don't worry. Alright. I'll give you another kiss and I come. Alright, thank you. Give I me catch another it. 1 year. Huh? Give me 1 year now. Alright? Alright, give me 1 year. I give you. Give me another one. Alright, thank you very much. Alright. This is noiseless. Alright? Good night. Good night. Bye. I love you. Bye. Thank you. Me too. Miski, ma kienx tifhem bil-Malti, kulħadd jieħu żball. Fido! Kulħadd jieħu żball. Il-parabola tistgħu iċċempla ma tgħidux li għandu l-preferenzi, dik ta' xahar iswed tista' ċempel ukoll. Skużani, ċempel kemm trid. Tasib li għandek xahar iswed ma tildi, ta' ma x'insert għaddi l-ewwel, tista' ċempel kemm trid. ċempel. Aħjar ħalli jkollu taħlita mużikali. Kollu waħda xahar iswed biex ikolli l-kuluri kollha ċempel. Hello. Dik li ċempel. Ma ħaċċaliku, ħita xahar iswed, ma ħaċċaliku. Inti wkoll ħelwa taf xahar iswed, inti wkoll ħelwa. Hello. Kalmaj. Mela, jina kalm. Dak laqwa. Għajli. Jina nċempillek biex najdlek prosesu tal-program. Nikod naf li inti intelligenti, Ejba. Trisselli għaxħat selli, ta' toċtu għalija, ta' ġina tkun selli, ta' Tibżax issa najdlek xrid najdlek palissa. Meħe, rrit najdlek mela. Fuq li bdejt tajt tabba tal-power li ħadd mandwar fejjiet għazzes għax mis-sema l-isfel aħna kollha. Muxek, sewet tajt, għajdi. Mela, dik qbilt miegħek li ma qbilx miegħek għall-kaċċa. Jiena lija kontra l-kaċċa. Min irrid isib hobby ieħor.
Ma dik ix naħseb jien. Opinjoni tiegħek, però ħanajdek min ikun iħobb il-kaċċa jiena wkoll aqqas ġurdin ma noqtol. Imma għalek waħda aħjar bniedem jeda fil-kaċċa milli jeda f'xi vizzju. Ifhimni. Inti għandek xi ħadd fil-familja jħobb il-kaċċa? Ma nafx aħna kollha nħobbu l-anni mala ħafna. M'għandek il-ħadd kaċċatur, ifhimni, m'għandekx tort taħsibha hekk, m'għandekx tort. Le, ma tantx għandi. Jiena ma nafx hekk għandix kaċċatur da skemma din familja kbira għandna nies minn minna u ġieli anke da kien qajt ma' waħda kienet il-kuġina tiegħek naf ġifieri hemm daqsxejn tafwix fil-familja tagħna wkoll ġifieri. Imma ġena jkollok xi ħadd Sewa. fil-familja ikollu id-delizzju tal-kaċċa taqtaħħulu jaqbadlek xi bizzju. X'tażel li jaqbadlek bizzju jew li ikompli bid-delizzju. Issa l-asfur miskin, l-asfur miskin ġifieri. Mhux hekk. Imma x'taħseb inti, x'tażel, għaj li x'tażel inti, ħan nagħmlu hekk. Ifhem. Jiena kieku naħseb ninċentivhom biex jagħmlu. Mhux ninċentivhom, titkellimx b'diskors ilek, jew ma jfhimx. Inti x'tażel li jmur bid-delizzju jew li jaqbadlek il-bizzju. Ifhem jibsa, però Jekk ma tkunx jibsa, ma tkunx tajba, għalhekk tittieħu deċiżjoni fil-video fejn tħalti. Deċiżjoni fl-artab ma tiswa xejn, deċiżjoni tibsin li jkunu deċiżi. Imma f'dak il-każ għandu jkun il-bniedem li jagħżel xi ħaġa li ma tkunx ta' ħsara u la għalih u qasal ħaddieħor fis-sens biex ma joqtolx. Iva mid-darba welf, imma isma' Ġesu għallimna, Iva le, inti x'tażel li jkollu d-delizzju jew laqbad il-bizzju. Ara ħanallu hekk, il-wan id-delizzju u tu l-bizzju li mtażel. Wan jew tu. Naħseb ħanażel it-tu. Li jaqbadlek il-bizzju? X'posta fila ġifieri inti jkollok xi ħadd, tu tażel li flok id-delizzju jaqbadlek il-bizzju. All out jien. L-annimali, all out. Jiena nħobb l-annimali imma vizzju kelli wkoll naf kemm ikraħ il-vizzju, nippreferi d-delizzju. Imma vizzju irresponsabbli għalih int. Le, mhux veru. Jekk il-bidem ma jsibx jagħmel ma jsib fi xi ħajja vizzju awtomatikament. Daħin ikun waħd jiena nab l-opinjoni tiegħek, ifhem nirrispett tagħha. Però trid titkellem mill-mod ġenerali jiena wkoll inħobb il-klieb, u meta ġara dak l-accident dak il-barrani, il-kelb ħarablu jagħtelqu għall-pulizija. Ma ġudikax li l-pulizija asparaw fuq il-kelb l-ewwel ħajja tal-bniedem. Jiena jekk jiġi kelb ħajattakkani wkoll l-istess ħanagħmel, ma jfissirx għax inħobb l-annimali ħanoqgħod impalla babur il-kelb biex joqtol bniedem, l-istess dil-biċċa xogħol. Kulħadd għandu l-femma tiegħu. Alla ħares kulħadd l-istess, insomma nirringrazzjak u grazzi tal-inti onesta ġifieri għal ma taħsib. Alla ħares kulħadd bħalu, kellu bżonn kulħadd bħalek li ifhimni, jgħidha kif iħossha. Ejwa, eżatt, u jiena nagħmel bħalma tagħmel int ukoll wara kollox inti mhux hekk tagħmel dri. Taf kif nagħmel jien, x'nagħmel jien, fuq qed titkellmu ġifieri. Ġifieri inti tajt dak li tħoss. Eżatt, ċaġa. Fimtek mod ieħor għad-delizzi. Alright, imma napprezza li kellimni kif tħossa veru, napprezzaw laħu kif jobkom apprezzaw l-onestà ta' din ma tantx ma tal-emnu onest. U ħaġa oħra ħanajdlek, jekk toqgħod tara telefons telajn ta' għax il-provokazzjonijiet għax iktar jagħmlulek ta' tixkas bżonn dawk in-nies. Alright, nieħu l-opinjoni tiegħek. Ejwa, mella, inselli għal Mojra, ħabiba tiegħi. Mojra dik tal-kelb? Mojra, is-segut ħafna Mojra. Insellu għalija. Dika ħelwa dik tal-kelb, Għavolja ma tifhimx ħafna imma ħelwa xorta. Toġobni. Sa fejna fjem m'għandix klib. Mela Mojra oħra. Għax hemm waħda tat-television ta' kelb tax kemm jorrajt imma ma naqbilx magħha kollu ġifieri. Dik li għaddi kollha kelb sufi hemm, taf min hi? Dik ta' xara x'ismu Safra.
Isfarija tista' jdaq isfar, daq orange, daqqa jek imma insomma. Mela, Iva. Għal-Mojra, Nsellu għal-Mojra. għal-Mija, Nikolas, jarak dejjem, u għal-uħti Karla. Nsellu għal-jom. U dejjem tibqa' sejjerek. Grazzi, signora, grazzi. Erġa' ċemper. Grazzi, signora, grazzi. L-aħwa, jiena maqbilx magħha din is-sinjura, però napprezza li kelmitni b'onestà. Issa ħodu paċenzja. Kulħadd opinjoni differenti. Jiena naħsibha mod ieħor, ħafna jaħsbuha mod ieħor, di taħsibha differenti l-aħwa. Kelmitna bl-edukazzjoni, nittollara li ma tgħodux tajru hawnhekk l-aħwa kulħadd opinjoni differenti. Jiena ma naqbilx magħha x'jiena nippreferi li bniedem ikollu delizzju għax naf kemm hu ikraħ il-vizzju, anzi. Nisħaq li bniedem ikollu id-delizzju. Mbagħad wara kollox il-kaċċa hija wieħed mill-isport u milli ġalet il-bniedem javanza u jgħix f'dawn iż-żminijiet tal-lum. Dik ta' xar iswed. Tista' ċempel, ta' xarek iswed, tista' ċempel, għax għalt li puf, miskina, għalt li puf. Tnaqra kollox ta' signorina. Ta' tinċempillek jien. X'miskina li tipprova għandek raġun. Fejqeda. ħanċempillek jien ħanelek. Lewna. Kombinazzjoni ċempli, tara. Le, sorry, għamel inti kont daqas indunajt li inti Marelli. Skużani, tal-ewel. Għandek raġuni, imma l-ewel kont irrabjat li għam, asħot naf li inti għanajdlek, kont naqbdek aboleda, kont naqbdek. All right. Ule, tajċek, dik kombinat, dik astifem bil-Malti dik, Jew tagħmilha li ma tifhimx bil-Malti. Veru, ta' x'għandha aċċent emmis. Għax għandha l-aċċent tagħha Malti. Veru. Imma, il-pij alright, il-raġel alright. Għadu xogħol għadu m'għandix. Insellu għalih ukoll insellu. Intu alright. Da xiex fihom dawk id-dwiefer waħdek tagħmel bxum. Taf li tiegħi kienu twal daqshekk, ta' tiegħi kienu twal daqshekk. Mela. Ma kox natikas mux biċċajdet najdek, ġi li kont namel wahdek minna ħall-oħra tal-kamra unġib per eżempju zebbuġi nisaqrom fuq majd oħra. Mela. Le, dik ta' goffi oħra xandi dik problema bija tal-goffi, fuq il-ħarja tal-goffi nitla l-orti il-mintajda. Le, fuq it-sunnarija ħanitla, fuq it-sunnarija ħanitla. Fuq it-sunnarija. Le, għandi zewġ kazi jaħar u għandi zewġ, mux bieċedet najdek, maħx kif maġbux l-esperti minn barra fuq il-kazi tijaj. Pala, nalla jkun ek, ta' xikoll biex nimla l-programm, Erħina għada, ħanirranġom il-qorti għandi sitt kartuniet ħarib bil-vitamin D ħanixroqqa bil-murri qorti. Ħatara, kem nitfa fil-qorti. Isma, missek toħroġ għal-politika, jien l-ewwel waħda dik il-podri. Ekket jgħidu li, vera ekket jgħidu li. Apparti ċajda xaw min vera jqod minna li jitbella. Jien min ixxu waħda minn dawk Tider serja. Kemm ħelu dak il-qattuż dak qed waraj kemm? Fejnu, fejn tara, xin tara, dri waraj. L-isfel. Mala, orrajt, lasfur. Xrajt ċedi t-ċaqla. Għandi erba' tagħti. Veru, dak ġurdin. Sanajtek fejn l-ġurdin, dri. Ġiri. Ċriden jonqosni għaw ġew. Naf biex jitħollok xi wieħed daqs tat-silma jiena kellek tagħtet il-ġirden kienu jqogħdu jiklu magħhom il-biċċajt. Mela. Jew hamster dak, hamster qisu hamster. Kemm ħelu tiegħed jagħmel hekk. All right. Sorry ma battekx mill-ewwel ta'. Edja ċempil u grazzi tal-li ċempil. Jek ma nibatlekx thank you li ċempil, nedek thank you minissa. All right, thank you. All right.
Ciao, għax ma tanċet naraħħom litri, ma nafx jew dala, ma tanċet naraħħom litri. Ciao, ciao, good night u sellili, ciao. Ciao. Kemm għandna telespettaturi ħelwine. Il-parabola. Gofi, fido, fejt ħalter. Il-parabola. Ħanilkom parabola. Nid-darba differenti, nid-darba differenti. Oh, hey, all right. Kif inti pupa, hey? Good luck, wala, dal-qorti. Thank you. Int all right? Good luck, wala, dal-qorti, Thank you. Kemm ħelwa. Thank you. Good luck għal-qorti għal-għada. Grazzi, napprezza. Jien favur il-kacċaturi. Favur il-kacċaturi. Tajjeb. O vera, għajt id-dritt, kiku jaqtalom il-kacċa, x'jagħmlu? Mux jittaqbu. Proset. Għalet għad il-mara flokattajina. Proset, kien torrajt, arraqda, torqoċċa l-istata. Lex torqod. O tarani. Kem għandek pijama ħelwa? Kem għandek pijama ħelwa dik? Sabiħa, ħafna. Dik naj. Grazzi. Dik tal-franella, dik. Thank you. Dik bil-pupu. Nalla, kam tferraħni, flamata. Grazzi. Kem għandek pupu ħelu? Jew xinu dak jem? Asfur, xinu dak asfur? All right, hi. Għana biċan sil-ħaddiħu. Grazzi kemm inti edukata, Lex. Umbat li doċ tinkwieta, umbat ibatli, ma tkunx se torqod ibatli. All right, hi. Għax bid-delay tismani, bid-delay. Għatlek tismani bid-delay. Għax ma jistamax mill-ewwel, u vera. All right, hi. Asfur. Kemmu ħelu. Xinu dak kanali? Lilek ukoll. Kanali, kemm iħobbu mill-kanali. Ħana naħsewwa. Isaffar. Ħafna, dak ikellimni. Veru? Ilu għandek. Xi sentejn. Istra, kemmu sabiħ? All right. X'kanal għandek kemmu ħelu? Il-lejl it-tajjeb trino. Lilek ukollu sellili u sellili l-kacċaturi kollha. All right. All right. Good night. Kemmu ħelu l-kanal għed, Torjuli. Good night, sellili għal-kanal. Ciao. Ciao. Fido. Ciao. Kemm hawn nies bravi u edukati. Grazzi.
All right. Grazzi. Fido. Oħroġ minni. Oħroġ. Għazzisni. Hello. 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 Min tix tinstema. Hello. It-nis ma witix isu. Hello. Hello. Hi. Illum xie xamit li bil-kamera għax ħadd il-vitamina D. Iwa. Waqat fuqi. Tista' tixara kemm għax tinkwita mhux qed jaraw kien nies tista' tixara l-kamera. Ma tantx minix li jibsa. Għax minix li jibsa. All right, jena fejt uqtajċ kull wahda, all right. Ta' hie, ta' ma ċempilli ta' ta'. Ma jili kolli mura l-kaċċa ta'. Iwa, tajjeb. Tasrib. Ta' xiex? Tasrib. Taċċa ta' srib. Lek ma stax taqbadhom, ma stax taqbadhom dawk. Le, kem naqbadhom bat nġen tlaqhom. Tistudjom, ma stax missu dak, ma stax missu naħseb jien. Min busa mnaqa. Tqot tbusa mislib, tant tbus, mis-suppost doqt busom dawk laqqas. Ma waġġaħħomx ta'. Li Alla ħares perġaħħom għax jiġu tan-natura, li jiġu tan-natura. Kif tħobbhom kbar, żgħar, kif taqbadhom minn taw Malta, kif taqbadhom? Min kollox. Min illaħwa. Kemm tħobb in-natura. Isma' xana laqra. X'inhu? Iwa hi. Ciao. Ciao. Għaxina ħobna l-espressjoni tal-wiċ meta dak li jkun jitkellem biex inkun naf jekk xed jgħid il-verità ta' xejn min qed taħsbuha, xejn min taħsbuha. Ringrazzjaw din it-telespettatriċi. Napprezza ħafna min juri wiċċu, napprezza ħafna jiena nħobb nies li juru wiċċhom onesti. Nies li juru wiċċhom onesti mhux dawk li jistaħbew. Marilli, nisa bissa tiċebni, xmana miex il-parlament kollu nisa, naqbel perfettament ma' Roslin Kutajja li tamil il-parlament kollu nisa. Jimbissi kun hemm raġel fil-parlament, jekk jinħor fil-parlament. Għala fido, jek xandek għalek fido. Biex ġibta. Min fej ġibta di? Patta fido. Taqbat il-vizzju, intiħa, taqbat il-vizzju. Taraw it-tfal tal-lumet, taraw it-tfal. Xandek, fido, għaraw kinni xandek. Għala xandu fajqu, It-tibna. Xandu, għastemnu, Pattas, fido, pattas, mux ħeġibtu da. Mi, fido, kim kukus. Ti kollegi dik mux tajba. Menti xifenek. Di kamomilla. Tinstamat, jek ma t-stom fili. Jimma lajna ħolkom partita, nisa bisse, jimma niġi jimma nisanżom, toħtu xalikom jimma nisanżom. Marelli għanna parlament iktar irġil mill-li nisa għara l-istat li għedin, għara l-istat li għedin, Jien il-Mirjam dalli nżom, għanedilkom ċarutonte il-di il-Elena dalli, il-Mirjam dalli, il-Roslin Kutajjar u l-Mezzola. Mbagħad hemm dik ta' xarispar tan-nazzjonisti insomma wkoll oħra mxalla għax anke tkun fuq mejda jkollok pereżempju tlieta xarhom isod, tlieta xarhom isfar, fimti jkollok ħabba l-Ewropa.
Lajn l-ewwel ma tiekol, lajn l-ewwel ma tiekol kullum kien, lajn l-ewwel ma tiekol biex tkunu tafu, lajn l-ewwel ma tiekol. Xkull waħda jien hekk inkun irrid madwar nisa ħelwin fil-parlament mela hemm koċċo ġieba, mhux kollha hemm erba' tajbin tarġi ġifieri. Għażuk hemm l-imbeċillati li joħorġu hemm taqsros l-inkutajja tajbin. Xkull waħda. Mux kollem, hemm irġil tajbin, imma jien preferi n-nisa jimma xin nista fora subajja, xin nisa għandhom moħħom twil, moħħom jaħseb, dejjem moħħom fid-dar, jamlu l-unjoni n-nisa, il-mara ta' ħarġu waħda laħwa biex teqret soċjetà teqret il-mara, di f'kollox qiegħda. Biex, per eżempju, anka fin-naħal jekk teqret ir-reġina, il-ferħ, aħna jgħidu ferħ, dak ġifieri il-ferħ ħafna naħal, jitħarbatlek. Mux tab xejn l-Ingilterra għamlet passi ta' ġgan ta' ġdejjem kella l-reġina, mux tab xejn din iskanta, l-Ingilterra għatma kellhom xejn għax kellhom l-reġina edin, wieħed mill-iktar pajjiżi tista' tajt li tikmanda d-dinja l-Ingilterra. U b'reġina, mara waħda reġina, u nek għandna kox parlamentari, U kulħadd jaża, wieħed bil-masqalem, liħor bil-masqalaw, min itella l-ikbar kaboċċa, u naraw min ħawel u jimjażaq fil-ilma. Il-parabbola ma tlaqlem għax kan palla fil-vojt naħseb jien. Għax najt iċċuċati, u nixtieq inselli għal tal-qordi laħwa. Għax għadaret nħabba l-bicċa maħħom rrit nider sabiħu kol jimma għax nistaħba. Pero veru, dawk tal-bib u ma taċkew morrajt tal-bib, anka il-magistrata taċkew mi jorrajt. Nisperes għalli nitkellem għadem, biex nkun super, ġifieri. Imma għaraf li edukata ħafna tal-li nitkellem. Staff tajjeb, ġifieri, staff tajjeb. Dejjem nofrilhom kok qatt ma jixorbu, ġifieri, qatt ma jieħduh, imma insomma, deka forsi ħabba l-liġi u ma jistgħux jixorbu xejn. Però ġol-qorti nixtieq nagħmel ħaġa, irid ikun hemm fejn tieħu sandwich. Għax kull darba li noħroġ mill-qorti, inkun fjak rrit noqgħod nieħu l-basket miegħi blik rrit noqgħod nisfa' ċikkulata lem, ċikkulata law is-sandwich fil-but, il-pasta lem, il-pasta law, nieħu l-koka miegħi u l-affarijiet. Aqqas hemm fejn tieħu biċċa sandwich, tagħmel xi ofsta hemm. Suppost ikun hemm is-sandwich, ikun hemm il-bajda, ikun hemm jinnaf xi pastizzi, xi bajda jibsa, te, kafe, almenu koka, luminati. Le, mux kullħat temmek, jisom mux laskri, asħat ma jikoj xejem, jinn nifjakka, jinn nifjakka, jinn tabib għalli biex nikol jgħat nieqes mis-sustanzi biex kunu tabu. Jekk tina ħasħazin fil-qorti, għax ma nikoj xejem, fiċkom jinn biex kunu tabu. Għaz il-ħabs, għax ma li tħalt, mux bieċat jolloka, bax ma li nidħol itun il-nikol, itun il-kafe, itun il-te, fil-loka, itun il-rost, itun il-ħagġin, itun il-laħam, il-bajt kif irridu jena, jew scrambled, jew bajdib sajtun, jew bajda moqlija. Ġol orti għas il-sib sandwich, għas sandwich bil-butil xaru kaza, basta għedin fl-aqwa zmin, Kull waħda għaxmin għas ma kienu jtuk sandwich għal-orti ġibira, għas pastata xej ma kienu jtuk l-orti ta' ġibiri. Xibċejja xikol. Jgħalaw dawk il-flus kolla, Xibċejja xikol. Mġet najdilkom wiskita, naqate, kafe, ilma, affarijiet li mux bieċedet nadek, li anke ktmur il-karita s-sibomlom, naqa sandwich, mqarbu l-butir bis, kafe u te, xiex ħagġa kbira di, mux bieċedet najdilkom. Xibċejja xukul. Għassibilom naqra sandwich, suppost kif tidħol jilqabbu l-kafe u te, kunem zewġ tfajliet, il-orti, sandwich, xi banana, ħabba l-intelligenza, xi banana, Fido, xed tagħmel? Ma tafux torganizzaw il-posta xew, ma tafux torganizzaw, jien rrid inkun hemm dik madda. Trid torganizzaw anke dik il-ħaġa milli tidħol hekk hemm dwejja, titfa' television, erba' jisnu fuq it-television jiena f'allegrija, daqsxejn diski inti u dieħel, mhux isek diħla jinnna
Dojja xħin titħol l-arja kisħa kollox kisa. Itfaw television ta' ġerba jisnu, ek tal-MTV, jinna, għalli tal-legraw il-situazzjoni. Mux hemm avukati għoret, emma jkun hemm avukati għandhom dwejja fuq għom jibbiċenerek. Jibbiċenerek. Għandhom attakner. Allegrija, allegrija, allegrija. Irridu kun hemm nisa jisnu fuq it-television irrid narħam anke xi qattus jiġri mal-qorti. Jien naf jixti klip biex allegraw xi xerba safar itiru l-emmulaw biex hemm Marja kiesħa biex qasġurdin ma tara hemmhekk xejn. Daqsxejn safar tal-bejt ġewwa jiġu tħallhom jiġru ġewwa biex allegraw is-sistema. Iddaħħlu l-ħamim ġewwa jien naf. Atmosfera, mhux tidħol, ikun hemm dik id-dwejja, fim trid ngħidlek Anka n-nies, kulħadd bil-ġlek, kulħadd bil-da, kulħadd bil-gravata, isna ħammorru xi funeral. Kulħadd tal-legrut, kulħadd jilbes kibir, kulħadd imqaċċar speċjalment in-nisa tal-alkoxoxe li ġieli jitlub taċ-ċingi, kulħadd liberu, mhux kulħadd bil-ġlek, isna sejrin xi funeral, ingravata, jien irrid noqgħod nilbes coat, ġlek, boots. Jien nafx li daqs kemm nilbes affarijiet. Ta' Romana għadha naħseb immur li bes mhux biċċejt ngħidlek, dik l-attrezzatura kollha jien hawn mhux biċċejt ngħidlek inżarbuni il-belt il-modum tal-belt ara kemm ħaxu għal dak hemm is-sindku tal-belt. Daqs kemm kolli ħwejjeġ u bwisħu jibda jinżel madum bija bum bum. Isna l-jum fatt nidħol qorti minn biċċejt. Tittilbes lek, tittilbes l-ingravata, tittilbes qalzi, tittilbes iż-żarbu, kalzetti. Xi bċejjeġ ukoll mbagħad mhux dik. Għax kiku fija ma fijiex. Għax jixtila l-qorti, jistaqsuni nisma li rawni jek diħeb dik il-poza jinkolli isni għal-Pacino xalen u ċalet għax dak jgħidu l-laħwa ta' min jaf xamel. U xejdu li xamel ġbien għedlom diħel il-qorti għazzunnarija. U jibdaw jitqu, manti jom xtod. Mela konni xalel, ingravajiet, kotijiet jine, salat, isni danaw. Isni karlejtu swej, unbaddiħel l-qorti ħabbat sunnarija, mux tad-daħja. Asħaq il-fiħa li tfa' fil-ħodu, il-ħwejjex il-ilbes, mux biċċejtet najdilkom, il-ħasla nħasel fil-ħodu, naġġel biċċejt, ġilin 10 il-ġilda, ma t-mux, dan tiksirni li maħalfa. Biex unbad titkoll qorti għat-sunnarija, ma tajx, jenna fandi xie propieta, għen il-raġunaw, jew għedġejt il-ċat, jew għeddit il-ġiħat, ma ksirt lebda liġi. Ija tad-daħ, ovvjament. Kien nixtieq, mhux biex li jagħmlu live, imma fuq Facebook. Ħallitkom bħala pena għalmen jitqorba min-nies. Mhux il-ħela ta' flus, ħela ta' ħin u dan huwa xejn. Hekk inġibuhom biex ngħidlek live. U jaraw għan-nies, u jaraw niddiskutu fuq din it-sunnarija. Lest li palet l-qorti, omri kollu, għajnaj tal-merda d-daħħa erba, nisina li nagħmel biex indaħħa erba minn nies, ħataw tallaw l-qorti għat-sunnarija, ħalas da ma sraqt il-ħadd, kien tammu weġġajt il-ħadd, meddit il-ħadd, ma kellimt ħażin il-ħadd, la dajt waqqa xejn, dax għat-sunnarija u mustaċċi. Għal-mera nilkom nitla l-qorti, ma noċċ hawnhekk ngħid ħafna xuċati, però ġibu għalaj, bħejt u erba minn nies, jiena mhux biċċed ngħidilkom. Jena lesnet l-qort les namel kolli, basta nara l-poplu ferħan, il-poplu jita. Istan billi għaw koċni s-għilkom kem sabu, kem ma sabux, kem ħantaqbu, kem ma ntaqbu. Mux kollox negattivita l-ħwa. Jemma li b'rispet kollu nsemmi kelma star, jew mart, jew inġek. Kulħat jiġi ħazen għaġeb. Għajdu li dit. Jemma ta' xaġa li titħati bħal l-erba, ġmujt bieċa, ġeċrajt l-affarijiet. Zawċ affarijiet kelli f'moħħi mill-qbat il-paga dil-ġimma. Li kollu biex namel programmi specialment tal-ikel u li kollu biex nħallas l-avukat. Għalek mi bieċajtet najdlek din il-paga l-qbad. Li kollu biex namel programmi u li nħallas l-avukat. Issa, mbat il-ħanider f-15 xorra dawka l-esti, umbur nħallas l-internet għabur li dawni xarb xej, emma dak nħalliħ fuq ir-rija. Għajna għawah laħu, dajem sibbu skopa xiextej, xinkella tispiċċaw bħal daw in-nies, taraw il-mħatta law il-qorti, fuq kull ċiċeta ta' xej, negatività dwejja imdanna tizibel, għaxina li personali biex jittella persona fuq sunnarija fuq mustaċċi, ma tantx tkun ferħan fil-ħajja
biex inkunu onesti. Laħwa, jina ntella għas jek bniedem mux biex ngħidlek isawwatni jew dan man tal-qorti għax nirranġaw l-affarijiet bejnietna. Mux biex ngħidlek that wins the best. U daqsek ma ħanqot intella u nizzel l-qorti fejn ma nasalx bil-bajt, irrit niprofa nasal bil-qorti, mela jiena qed taħsibni xi sinjorina nagħmel dawn l-affarijiet. Jekk kanna xenajdu, minn laqwa ħawa daqsek kull barra bid-daq, ħanqot intella nis l-qorti għax qalli sunnarija u mhux sunnarija, ħanqot intella nis l-qorti għax qalli mustaċċi u għajja fiex wasanna f'dal-pajjiż. Veru pajjiż tal-Mikemaw, sewwa għal Ġon Bandi li pajjiż tal-Mikemaw. U bil-buona grazzja tal-partit dan, għax dan jekk ikollok naġa, u tagħti daqqa taqrun il-xeħat, inti mhux ħadd mur tkellem min-naġa jew lil-moża, lir-rajt mur fit-tex, dabħal ma għandri klieb jien jikdem li xeħat. Ilmi ħajkellmu l-kelb, il-kelb ħajħallasom, mhux jien issit l-istess daw l-affarijiet, mhux toqgħod li xumbaħħal fil-Prim Ministru jew hekk. Il-Prim Ministru huwa kap tal-Partit Laburista u jrid jikmanda. Din hija l-iktar kawża oxxena li twaqqa għalija personali il-Partit Laburista fil-Bajt. U wara tiġi l-elezzjoni u jitħabtu minn dak il-bib, għax qiegħed inġemma l-koko tal-gofi minn issa, mhux biċċeġġandi żewġ tankijiet, jekk jiġi xi partitarju, xi kandidat tal-Partit Laburista speċjalment. It-tank bil-ħara tal-gofi ġo rasu ndaħħalulu, ara ma tiġux tħabtu l-bib għal xi vot, għal xi pjaċir qed nafsakom qudiem in-nies. Għax għandi tank tal-45 kollu ħala tal-gofi bit-tank nibatu fejn urem jilaq istrumem tal-ministri. Bissejt għaddnajdilkom ta' għara ma jġiġ xipu għall-ebda raġuni, mux bieċejt għaddnajdilkom, għaz biex jittuni ċek ta' miljon lira, għara ma jġiġ xie kandidata għaw minn tal-Marsa u minn tal-Ħamrun, minn tal-elezzjoni. Xlif, għaw dan l-issin kuġdi Joseph Watso pardi u ġifiri ġalġ kunsillera sewa. Għara ma jixxi ministru fl-elezzjoni jilaq li sormi għal-vot għaxek jamlu ta' ma xi zewċ laqin li kunu mdawrin miegħu, għaxi mux ħan id-dejab dak li kollok miegħek ta' etna li qoddim daw in-nies, it-tank bil-ħara tal-gofi ġorasek indaħalek u nifilmjaħa biex kun biex il-bibtijaj ta' bżuq ta' kull imur bibtijaj. Għara ma jieġiex xi wieħed minn tal-Partit Laburista għabba dak il-bib. Għastan nazjonalisti, ta' biex kunu tabu, għajt nejlitkom u bikom xkom. Bżuq tal-bib. Għax bit-tank tal-ħara tal-gofi ġoraskom tispiċċaw biex kunu tabu. Ir-rilevanti minn jistawx ikollok bodyguards miegħek ta' għax flok tank fakka fil-kasebat li ħalli nqassamhom fit-tlet tibram il-lafaj. Ħalli wieħed ġorasek l-ħor ġorasu. Il-bib tiegħi u jħabtu minni għajtina. Tajt mux ħanalqakom bil-whisky kif kont namel, għaw nifrikom li tkun whisky u intikom li tkun ma'kom, għandkom ġuħ fuqkom. Konxi darban daħħalkom ġew għantikom whisky, sejjew għantikom whisky. Black label intikom, ma tistħux għazzistuħ partit. Waqqajtuna n-nek partit. Dak li għamel mintof l-sogra mintof kissirtuħ farraktuħ. Maħmiltuħx il-Joseph Muscat, maħmiltuħ, waqqajtuħunna Joseph Muscat kien għajjimna għajjem poplu biex issa għedin kif għedin miskom tistħu. Eja, ħabtuħ ħanajdilkom jien kif ikunu n-nis, ħanajdilkom jiena kif mor bil-barni ġoras, pluf! Mui bieċa ħanajdilkom, kakkanem, kakkalaw, tħal l-għalet warajkom tal-gofi. Għetin ġammaħħom emmedin, mui bieċa ħanajdilkom marinati, kokom marinat tal-gofi. Mela ġiju tħabtu l-bibla li taħsbu laħan ninsew aħna, l-għettuna mill-lar. Miskom tistħu anka minn ġol ħabs votajtlu Joseph Muscat jien għal minn ma jafx saqsu li minn kien jaħdem il-ħabs dak iż-żmien. Miskom tistħu bil-manetti ġejt nivvota hawnhekk l-iskola tal-Marsa. Kieku rrid jinaqqas u rejt wiċċa qas nur li qiegħed bil-manetti ġejt nivvota l-iskola tal-Marsa ma stħax niġi nivvota għalkom miskom tistħu. Għaru kaza likom u dawk iż-żewġ aħjar ma ngħidx wieħed minnhom modux magħna li kienu tant iġaluna biex nivvotalkom, missom jistħu ma' wkoll. Qabel nandu l-xaħat biex jivvota għal ċertu partit li nkunu nafu, eżatt x'inhu huma n-nies. Għax il-lupu jbiddel sufu u mhux emilu. Il-lupu jekk ikun koko, iktar koko ħajsir, mhux dak ċans li jinbidel biex tkunu tafu. Bekk edin fil-koko l-edin, pajis tal-koko bil-partiti tal-koko. U ma najċ ħara biex ma nkunx pastas. Il-parabola
Di parabola differenti, di parabola differenti għax issa Ikkun hemm żewġ nisa, di fuq in-nisa. U żewġ nisa jkollhom isem. Waħda tkun jisimha Gidba u l-oħra tkun jisimha il-verità di differenti hemmx annimali di tan-nisa. La ċemplu nisa biss, il-parabola tkun fuq in-nisa. Bħal daw in-nisa rrid jien fil-partit tiegħi, nisa bil-blalen. Proset. Għaw nisa Edin, taf, frima seklu, edin fej il-mara taqbis għal-raġel, ta' jekk itmur għal-gwerra, soldati nisa ħajkonna nieħdu. Soldati nisa ħajkonna nieħdu. Sawa jgħidu li fejta sal-mara ma jetax raġel, proset. Proset, jimma nisa nżom, jien nitla l-orti li besta mara, tab kem naħsibhom, jien li besta mara, ma jistaw jgħidu li xek li besta mara, naħseb jien, nitla l-orti ta' jien nitla bid-dubletta, għas jarafni ta' biex ikunu tafu. Indal bes fil-kan li batab kem naħseba jnitlat li besta mara għada ta' għara għaz dubbalix li bsaw parrokka xarit biħadar kem nitlalkom li besta mara għaz kem bdew safru li l-orti għasa ma jistajdu li xek nitlat li besta mara inġenninom kiku inqaxxar il-sustasiqin għara mux bħer nitċajta jien bil-kot nitlalom isnissura astra mandi xejta kontra dawk li l-psutan eżada ġibna nasbux li taħtax kulħat il-bes kifirit, jek il-bes tamara, jek il-bes taraġi edin f'pajis liberu suppost fej Joseph Muscat ankata il-laħu dal-propina ċajda fejta il-rajs li l-gejs pero sfortunatament naħħilna daw li telaw naħħilna il-libertà tal-espressjoni, il-libertà tal-klim mela Joseph tal-libertà l-gejs u għamel sewa is-saħna ma naħħaw il-libertà kollha ma nistgħux nitkellem kemm jekk tkun gej, kemm jekk ma tkun, ġifieri. Flok, Joseph għamilna pass ta' xgant il-qoddim. U daw tifu għanna xar passi ta' xgant l-ura. Ma nistax nifhem għadi. Li għamel wieħed. Ikkistra ifim, da mux għet najt il-Prim Ministru laħwa laħwa ġomokku. Jina mandiġ kontri, bil-kem nafu mux nawt najt il-Prim Ministru. Pero waħdu ma jistax jimxi l-qoddim. Daħna rekwarda, il-kaptan, daħlu fuq il-vapur. Jidderiġi tmun, fl-antik jidderiġi tmun, illum il-xol tal-vapur jembuħ il-magna, qabel kien hemm il-qaddifa. Issa jekk il-qaddifa għed jaħdef il-qoddim, daw il-ministri, liħor jaqdef l-ura, liħor jaqdef l-ura, mispiċċa l-vapur id-duru zugraga, u jispiċċa jera. Il-kaptan jgħidilkom imxu l-qoddim, u timxu l-ura, jew timxu l-hemm timxu l-għaw, tispiċċaw taħtu. Imma il-Prim Ministru jgħid naħseb jiena Prim Ministru hemm tal-isem, għax wieħed jaffex l-hemm. Liħor jaffex l-għaw, da biski, il-Prim Ministru kif ħajlaħħaq ma' mela il-Prim Ministru jista' jkun kollum kien. Mela il-Prim Ministru jista' jkun jaf x'inhu jiġri. Però jaf naħseb jiena bil-biċċa xogħol tiegħi għax alla ħares ma jgħidulux hemm daqs dawk widnejn u laqa fil-Ministeru. Issa jekk forsi miskin tant ikun jien il-Prim Ministru li ma jgħidx li fejn dak ma ntax tort. Għax laħ biex tmexxi l-Malta trid ħafna responsabilità, però laħwa impossibbli li l-ebda Ministru ma jrani għax meta kien hemm il-pandemija kien irklu tant ministri jarawni laqgħu anke fil-Parlament daħluni bla ma tafu fil-Facebook. Dak iż-żmien kien hemm delija jitkellem mek minn istess ballu wieħed jurihom li biex daħħaq kienu ġabuh super għandi. Il-parabola ħanet laqla ma xajjejt issa, xirid immur norqod tal-qorti. Kien hemm żewġ nisa u waħda kienet il-verità u l-oħra kienet il-gidba. U l-gidba Hello, Drino. So jena għadana għambek law speaker. Hello! Hello, Drino. Wajnu? Kif inti sabi? Bil-qeda. Bil-qeda. Inti? Jina, bil-qeda u kolleda nisma lilek. Tajjeb, imma ninsab tajjeb, grazzi, ninsab tajjeb, nitċajta naqra, jek ma titċajta xillum. Mela, kem ħad ixrob imbit, madu? Bek, mux imbida, te jahra għara l-fatira. Te. Kamomilla. Xinu? Na bħalissa edha nixrob naqa Martini Rosso. Dak tajjeb. Dik hija xarba ngħidla jien tan-nisa, u rġiel ħobbu għadha imma xarba tan-nisa dik. Jina hawnhekk
Jina unek dejjem inżomm erba' Martini stand-by għalhekk inżomm ma tax jinqalalek veru. Imma jina qiegħed f'idejja x'ngħidlek il-verità għamilt pudina. Tajba ġiet? Għamilt naqa' pudina. Tajba mela. U mal-pudina naqa' minnu. Titfa' l-Martini mal-pudina tajjeb, mela nagħmlilkom pudina u nisfa' minnu ħalli fidi. U sellili għar-raġel ukoll. Inservik, bħalissa qed jarak. Mela bravo, intelligenti il-raġel għandek qed tara, irġiel intelligenti, la jarawni intelligenti jkunu jitalmu veru. Qatt ma tqabdu jsajjallek xi naqra qatt ma tqabdu jsajjallek. U meta jara lilek tagħmel il-daw x'jgħidulhom. Il-kejkijiet. Il-kejkijiet sa nagħmillek wieħed imma qatt ma wasal. Għamilula x'bin, għamilula x'mhux sewwa, għamilula. Imma, u sta jagħmilula kif imni, u r-raġel ikun għajjin ġej mix-xogħol u hekk. Leħi ma jaħdimx aħna ma naħdmux. Veru, mela għamillek kejk. U iwa, insomma, x'taħseb fuq it-tema, Jien femni ma tantx nifhemta. U iwa. Laqwa l-kejk. Laqwa taraw tal-kejk. All right. Grazzi. Ciao ħaggostu ċempit li proset u grazzi u sellili. Ciao, grazzi, ciao. Kemm għandna nies intelligenti, proset sinjura. U inti raġel għamilla l-kejk, għamilla l-kejk, u. Ma jistax ikun kollox ju miskin, tnadda fi. Tassel il-ħwejjeċi. Billi tagħmilha kejk mhux ħataq għad-dinja. ċaqlaq sieħbi għamilha l-kejk. Isma' minni. ħajka waħda l-aħwa, aħna l-irġiel differenti, nżim mhux ħadd nħebba għal subbaj, aħna l-irġiel. Hekk. Kif ħanfehmkom? Ir-raġel Mbagħad naqblu għal l-boħra da xejn komplikat, Għax ir-raġel ifhmun, ir-raġel insomma, mhux nikkonċedi, di damba suġġetti ieħor nagħmel programm fuq. Imma il-mara iktar dana, ifhmuni, il-mara iktar Jien naħseb in-nisa iktar hekk. Iktar bravi. L-irġiel għandna daqsxejn kif il-Bit-Taljan testa di papera kultant, mhux kollha, imma naħseb jekk tiżen moħħu raġel u moħħ mara. Għax ifhimni, l-annimal l-kbar bħal l-infanti fil-foresta, tafu l-infanti mara tikmandaħħom. Anka l-baleni, il-baleni qudiem mara jkun hemm tmexxihom, forsi minn ma jafx. Imma fil-bniedem pers li r-raġel pers minn il-preistorja kien imur jaqbad l-annimali, spiċċa qisu li r-raġel il-mar iddependi mir-raġel. Mela fil-verità jekk tħallu l-nisa jmexxu, taqbdu l-paga t-tuwilhom kollha, jinnaf, l-akkwistaw it-tuwhom il-flus kollha, iktar timxu l-qudiem. Per eżempju jiena nieħu minni jiena ma faddal xejn naqlaħħu Nikola, nimmaġina kieku għandu wara naħseb jiena ma faddal. Skużani din inqatala naħseb inqatala. Malli taqbdu l-paga marru fuq il-mara twila kollha, insomma min nextom fuq għal-irġiel. U l-mara jekk ir-raġel ma tikx il-paga qabad tiru ġo rasu. Ħasra di ħasra ma qabdiċ. Kemm ħelwa. Il-ċempel, tajja. Il-parabola, xkultanti konna problema fil-linja. Dal-mobile tal-qamel tal-qaqisu. Ħanix għallum it-nej, taħi ħataqban, it-nej xaltomna, taħi ħataqban it-nej. Ġillu ma tiġamblu ħalitna u għal, għasan ġab titnaqta, Daqt isir il-ħina l-qorti u nitlaq minna għal-qorti. Xqalet dik għani.
Hello! Hello? Hello! Ħa isma, jina. Ciao, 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 ciao! Għan blokjat, iċċemplu lix mara bleħen ta' raġel. Xeċet taħt il-maħnan int, xeċet taħt il-maħnan, għan blokjat. Kretin, għazditni, kretin, jow kretina xin. Għan blokjat, ciao, għazditni. La xieħbad da, xieħbad da. Skuza, ħana namilu da ħana batlu. Dal-imbeċilli, jow di. Ciao, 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 għana blokjak. Missek tistri, għazditna. Ignoranta. Jien mandikom ċans, daqsek naqtalkom jien, naqtalkom, ciao. Miej merċajt. Sibtu xark, sibtu xark. Għana l-oħra, ma toħroġ ma dadi. Mux biċċatana. La seg blokjajtek, ignoranta. Tajt il-mullem. Kif ifferoċjat bħalista ifferoċjat. Jek nitkellem għadha ġol orti niċċassom, ma ngħidlek, niċċassom. Il-parabola. Ittaraw ninqast. Vero. Jgħad namel ta' speċjal, meta norqot minix niekol, mi biċċajt. Għamil ekki nisaħġ kem jitħajru għajġablu. Il-muskulu tas sidere. Ta' filgħodu, Net il-parabola nitlaq l-emmex. Ta' tinġempel xaħat, għabda miju.
هاي تاول نقرا الجودين هاي تاول نقرا الجودين fido عندي فريتش apposta taħt il-mejda مش كسح يقرا كده مش كسح Good night. Ciao عليكم.